L-għodwa tajba u merħba bikom, grazzi tal-li naqattu magħna l-lum il-15 ta' Mejju. Kif intom tafu l-lum sa tagħmlu intom l-għażla għal tfal tagħkom li ħajtħlu fil-skola sekondarja tas-Subien. Nagħtikom merħba għal dina l-laqgħa li se jkollna flimkien fejn nistidnikom tipparteċipaw hekk kif insejħulkom. Nibdew l-ewwel billi nagħmlu talba ċkejkna wara nagħmel introduzzjoni u mbagħad nibdew propju l-għażla tal-iskejjel, tibdew tagħmlu intom l-għażla tal-iskejjel. Mela, nibdew billi nitolbu ftit flimkien, fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Illum nixtieq infakkar diversi avvenimenti. Il-bieraħ kellna l-festa ta' San Mattija, u naħseb qaddis li forsi ftit huwa magħruf, huwa l-Apostlu, id-dixxiplu li sar l-Apostlu flok Ġuda. U tinfakru għaliex dan intażel bix-xorti, bil-klimtana intażel bil-polza. U jiena naħseb nista' nagħżluh bħala il-qaddis tal-polza tal-iskejjel tal-Knisja. Dak l-ewwel ħsieb li xtaqt naqsam magħkom. Illum ukoll hija l-festa ta' San Juan Battista de la Salle, il-fundatur tal-Brothers de la Salle, li aħna għandna x-xorti li għal dawn l-aħħar mit-sena kellna il-komunitajiet tagħhom hawnhekk diversi brothers li qegħdin hawn Malta u għandhom żewġ skejjel kbar ħafna hawn Malta. Għalhekk ukoll infakru dan il-qaddis u daw il-brothers tal-ħidma tagħhom fl-edukazzjoni dawn għandhom universitajiet u skejjel mad-dinja kollha. Nixtieq ukoll infakkar illum li huwa l-birthday ta' Monsignor Arċisqof, nixtieq nirringrazzjah ukoll tal-support kollu li jagħtina u nawgurawlu mill-qalb. Għalhekk issa nixtieq li nitolbu ftit flimkien, nitolbu lil Sitna Marija biex tkun magħna f'dan il-vjaġġ li aħna qegħdin nagħmlu matul ħajjitna u speċjalment ma' wliedkom li għadhom qed jikbru llum qed jitfarfru daw għandhom 9 snin, 10 snin, qed jibdew jikbru sabiex hija wkoll takkumpanjahom bħalma hija akkumpanjat lil Bina Ġesu fil-ħajja tiegħu. Nitolbu għalkoll flimkien. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitinbi, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. San Juan Battista de la Salle itlopalina. Fl-isem tal-Missier tal-Iben tal-Ispiritu Santu amen. Mela, nattu għattini punt ta' din il-laqa. Għabej xejn nixtieq nirringrazzja lil dawk kollha li naqdu magħna fil-laqa li għamilna l-bieraħ wara l-ofsinhar. Konna b'kollox mal-150 ruħ. Bejn 10 minn nies bejn il-kapijiet tal-iskejjel tal-Knisja u dak kon nisu 10 u 140 minnkom il-ġenituri. Ġifieri kontu numru qawwi ta' allun għandna kull manna 183 għażla, ġifieri kważi 183 kontu 140 li ħadtu sehem fil-laqgħa tal-bieraħ. Naħseb sibtuha utli u kienet interessanti fejn fi ftit ħin u mingħajr ħafna skariġ stajtu tiltaqgħu mal-kapijiet kollha tal-iskejjel tal-Knisja li llum se tagħżlu l-iskejjel minnhom għat-tfal tagħkom. Naħseb kienet esperjenza utli għal kulħadd u nirringrazzjakom tal-partiċipazzjoni u l-kollaborazzjoni tagħkom. Aħna dolodu dal-waqt nibdew nagħmlu l-għażla tal-iskejjel, diġà batnilkom xi emails fejn informajnikom il-proċedura li ħansegwu dolodu. Aħna nibdew billi l-ewwel inċemplu l-mama fuq il-mobile tagħha fil-maġġoranza tal-każijiet, jekk għalli jista' jkun ma tirrispondinix nċemplu lill-missier, jekk le nċemplu fuq il-landline tal-iskola. Warajja fuq l-iskrin se tibdew taraw, warajja ma' ġembi pjuttost fuq l-iskrin se tibdew taraw il-lista tal-iskejjel li intom tkunu tistgħu tagħżlu minnhom, lista li aħna ġiġa samnija magħkom u bil-postijiet li għandhom li għandna f'kull skola. In-naħa l-oħra ħataraw ukoll il-lista tal-ismijiet ta' dawk li ħajkunu qegħdin jażlu wieħed wara l-ieħor. Mhux kollha f'daqqa ovvjament, imma ftit lista wkoll li intom ukoll diġà għandkom available li nagħmilniha fuq il-website minn li tellajna il-polozz tal-għażla tajjeb. Ġifri wieħed jista' jsegwi kollox pass pass. Informajnikom ukoll kif se jkompli il-proċess, batnilkom il-littra
jew dikjarazzjoni ta' kollaborazzjoni fejn intom twedu li ħataħdmu mal-iskola. Mill-bira wieħed mill-kapijiet kull ma talab minn il-ġenituri għallhom il-kooperazzjoni tagħkom. U dina jiena naqbel ħafna miegħu fejn dejjem kellna l-kooperazzjoni tal-ġenituri kollox jissolva, kollox jimxi l-qudiem. Hija ħafna importanti u vitali il-kollaborazzjoni u l-parteċipazzjoni tagħkom fil-formazzjoni u l-edukazzjoni tat-tfal tagħkom. Batnilkom ukoll xi informazzjoni dwar il-waiting list. Xi ħud minnkom isaqsuna dwarha mhux kulħadd ikun interessat fiha din il-waiting list, ovvjament min ikun fuq ta' quddiem se jagħżel prinċipalment l-iskola l-aktar li jixtieq. Alla volja jista' jkun hemm xi ħadd li jixtieq waħda mill-iskejjel li tiftaħ għandha sekondarja ma m'għandix postijiet vojta. Aħna għandna skejjel bħal seminarju, bħal St. Augustine u oħrajn li m'għandhomx u St. Paul's Missionary College li m'għandhomx postijiet, ċe għandhom il-postijiet ta' sekondarja ġiġa mimlijin bit-tfal li tilajn mill-primarja. Jista' jkun hemm li xi ħadd jixtieq imur f'dawn l-iskejjel, imma ovvjament m'għandniex post vojta x'nofrulkom. Jista' jkun li kemm f'dawn l-iskejjel u anke fl-iskejjel li llum qegħdin nofrulkom u li forsi jkunu mtlew qabel ma intom tagħmlu l-għażla minnhom tagħkom ikunu diġà imtlew. Jista' jkun li l-qudiem ma dan dalodu diskrivejta bħala ħut fil-baħar sewwa ma nafux eżatt se jiġri. Jista' jkun li xi ħadd jitlaq minn xi skola u jinħoloq post vojt. Waħda mill-possibilitajiet biex jiġri dan l-avveniment huwa li xi tfal jażlu li jmorru l-iskola sport jew l-iskola tal-performing arts. Sewwa u għalhekk hemm iċ-ċans li jinħolqu ftit postijiet vojta. Hekk kif jinħoloq xi post vojt aħna tkun xi tkun ir-raġuni se ninfurmaw lil min imissu. Ovvjament, f'dawn l-iskejjel li ġiġa semmejt, is-seminarju St. Augustine u St. Paul's Missionary College, l-ewwel dan il-postijiet jiġu offruti lil dawk li applikaw bil-kriterju tal-aħwa u jixtiequ jidħlu hemmhekk u m'għandhomx post, jew it-tfal ta' xi impjegati li applikaw u s'issa għadhom ma kellhomx iċ-ċans jidħlu għax il-postijiet huma kollha okkupati. U mbagħad dejjem ħanimxu skont ir-riżultat tal-polza dak li ħanimxu miegħu illum. Insejħu dejjem lil min imissu. Intom tistgħu timlew, qabel konna nipproduċu formola u kontu timlewha. Issa din id-darba flok ħan nipproduċu formola tistgħu tidħlu online u tħallulna l-preferenzi tagħkom jew nibatulkom email u tatuna l-preferenzi tagħkom permezz tal-email. Dak huwa daqsxejn id-diskors dwar il-waiting list. Naħseb ftit iktar baqa' li xnajdilkom jiena ħlief li nistgħu nippreparaw biex nibdew, naħseb diġà bdew iċemplulkom u għandna tal-bidu, nistgħu naraw il-grafika ekku u naħseb ma nafx hekk għandniex il xi ħadd fuq il-linja biex fil-każ mela għandna lil Tristin Kawki number 1, l-għodwa tajba Sinjura. Bonġu Sinjura. Inti għażilt Sana Luigi, mela Sinjura għażlet Sana Luigi. Nirringrazzjawk Sinjura u l-ġurnata tajba. Grazzi. Raw jekk għandniex il-tieni persuna fuq il-mama ta' Luke Camilleri Bauman. Hello. Qed nistennew għadna m'għandniex fuq il-linja. All right, il-mama ta' Luke, l-għodwa tajba? L-għodwa tajba, Sinjura. Mela, xtażillu lil-Luke? Sana Luigi, mela Sinjura għażlet ukoll Sana Luigi għal Luke. Nirringrazzjawk Sinjura u nawgurawlek. Thank you. Nittamaw li għandna wkoll fuq il-linja lill-mama ta' Jacob. L-għodwa tajba, hello. Yes, mela, fakkarkom li informazzjoni dwar l-iskejjel issibuha fuq il-websites tal-iskejjel ukoll u li minister ok, għandna il-number 3 il-mama ta' Jacob, l-għodwa it-tajba. Bonġu Sinjura. Issa tażillu l-Jacob
Savio College. Nirringrazzjak, Sinjura. L-għodwa tajba, tajjeb, thank you, bye-bye. Melek għanna u kol għamilna t-tielet għazla, mixin tajjeb dolodu, naħseb t-segwu tajjeb il-proċess, jider kollox fuq l-screen ta'kom. Issa jmiss il-mama ta' Robert Paul Farrugia. Mela, l-għodwa tajba, Sinjura. Mela, issa tażillu l-Robert Paul? St. Michael, proset. Nirringrazzjawk tal-għazla tijak, Sinjura, u auguri. Grazzi, Sinjura, grazzi. Bye-bye. Mela, dik kienet ir-raba għazla li kellna għalikom dolodu. U sa il-proċess miexi sa jmisna il-number 5, il-mama ta' Jaden Abdillah, edin jikkuntatjawa. Nirringrazzjawkom li ta' disponibilità ta'kom u li edin naqbdukom mill-ewwel. Il-number 5 u kol edha fuq il-linja. L-għodwa tajba, Sinjura? Bonġu, Sinjura, bonġu. Sa tażillu l-Jaden li ma skola sa tażel għal-Jaden? St. Michael. Nirringrazzjawk, Sinjura, tal-għazla tijak u auguri. Thank you, bye-bye. Mela, dak kien il-number 5 u kol għanna l-għazla ta' St. Michael. Naddu għal sit wieħed li huwa wkoll Mattias jismu semmejnieh fil-bidu ta' din ix-xandira San Mattija. Mela, nistennew daqsxejn sakemm jiġu online. Tajjeb. Mela, kont ngħidilkom li tistgħu minn issa l-qudiem jibdew jikkuntattjawkom l-iskejjel tuna ftit ċans, mhux ma nistgħux nagħmlu kollox malajla, aħna nfakkarkom li llum qegħdin nagħmlu l-għażla tal-Form 1 subien, imma all right, il-number 6 edha fuq il-linja wkoll. Il-mama ta' Mattias, l-għodwa tajba. Bonġu, Sinjura, bonġu. X'sa tażillu l-Mattias, Sinjura? Savio College. Nirringrazzjak, Sinjura, u auguri. Thank you. Grazie, Sinjura. Mela dik kienet, yes, il-number 7 u kol qiegħed fuq il-linja, għanna l-mama ta' Nathan, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu, hello. Sinjura, tista' tgħidli sta tażel għal Nathan? San Luigi, St. Aloysius. Nirringrazzjawk, Sinjura. Thank you. Nixtieq nixbdilkom daqsxejn l-attenzjoni, Sinjuri. Biex meta nċemplulkom tbaxxu daqsxejn il-volum tal-mobile, tal-tablet jew il-computer li qegħdin tużaw, għaliex li jiġri huwa nibda nisma' lilu wkoll u nibda nitfixkel bejn dak li nkun qed ngħid jien stess u dak li tkunu qegħdin tgħiduli intom. Għalhekk daqsxejn attenzjoni din ħaġa li tiġri dejjem ma xikun hemm delay u kintom tbaxxu daqsxejn is-set meta nċemplulkom tkunu qegħdin tgħinuni ħafna ta' ħalli ma nitfixkilx. Mela, għanna number 8, il-mama ta' Miguel. Hello, l-għodwa tajba, Sinjura. Grazzi, Sinjura. Napprezzaw. Mela, issa tażillu l-Miguel? St. Aloysius. Nirringrazzjawk, Sinjura, u auguri. Thank you, bye-bye. Mela, kontit ngħidilkom li din hija l-għażla tagħkom. Kif ikonna ċans aħna u nikkonkludu l-proċess magħkom li nikkonfermaw dawn l-għażliet tagħkom permezz tal-emails kif għattilkom fil-bidu kif semmejna wkoll fuq l-emails, aħna mbagħad ngħaddu l-informazzjoni tagħkom lill-iskejjel. U mbagħad jikkuntattjawkom l-iskejjel dwar id-dettalji tal-iskola. Kemm dwar uniformijiet, dwar kodba u affarijiet oħra tajjeb id-dettalji kollha u anke intom tkunu tistgħu tikkuntattjaw lill-iskejjel. Ma nafx hekk għandniex il-min imissu fuq il-linja. Sewa mela intom qegħdin tam number 9, all right, number 9 il-mama ta' Karl, l-għodwa tajba. Tlifna l-linja. Ħudu paċenzja, erġajna tlifna l-linja, ma nafx, naħseb li tlifna l-linja. Nistgħux nerġgħu nċemplu number 9. Tlifna l-linja. Nagħtu ftit ċansa kemm jerġgħu jagħmlu l-connection mal-mama ta' Karl Mallija.
nistennew ftit. Mela, kontit ngħidilkom li wara llum kif ġi konkluż dan il-proċess tal-għażla, aħna ngħaddu l-informazzjoni tagħkom lill-iskejjel u mbagħad jikkuntattjawkom dwar il-proċessi li jmissu. Il-number 9, grazzi Sinjura, l-għodwa tajba. Grazzi Sinjura. Mela, x'għażel għal Karl, Sinjura, li ma skola tixtieq li jibda jattendi? De La Salle College. Nirringrazzjawk, Sinjura, u awguri. Grazzi. Mela, Sinjura għan number 9 għażlet De La Salle College għat-tifel tagħha Karl. Issa ngħaddu għan number 10. Tajjeb, kif kontit ngħidilkom, mela iktar il-qudiem ngħaddu dana l-informazzjoni l-iskejjel u mbagħad huma jikkuntattjawkom. Ngħaddu wkoll dina l-informazzjoni l-awtoritajiet tal-edukazzjoni sabiex huma jkunu jafu li t-tfal tagħkom ġejjin għandna. Il-number 10, għandna number 10 fuq il-linja, l-mamma ta' Isaac, l-għodwa tajba. L-għodwa tajba, Sinjura. Xi skola ħatgħażel għal Isaac? Mela, ħatgħażel is-St. Michael. Awguri, Sinjura. Tajjeb, grazzi, Sinjura. Mela, Sinjura, l-mamma ta' Isaac Kawki għażlet l-iskola ta' St. Michael. Wasalna fin-number 7, għandna l-mamma ta' Sven Cardona. L-għodwa, bonġu, Sinjura. Yes, il-number 11, number 11, il-mamma ta' Sven Cardona, għajd li Sinjura xi skola ħatażallu l-St. Michael. Tajjeb, grazzi Sinjura, grazzi u proset u awguri. Mela naraw naqbdu ukoll il-number 10, il-mamma ta' Isaac Camilleri. Kontit ngħidilkom li number 12 imisna, number 12, number 12 il-mamma ta' Isaac. St. Mike, yes, mela l-mamma ta' Isaac. Hello, yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Li l-ek ukoll, Sinjura. X'għażel li ma skola ħatgħażel għal Isaac? St. Michael. Tajjeb, Sinjura, nirringrazzjawk tal-għażla tiegħek u nawgurawlek mill-qalb ta'. Thank you, awguri, l-ġurnata tajba. Dik kienet l-għażla tal-applikant numru 12, Isaac Camilleri, kellna l-mamma tiegħu fuq il-linja. Kontit ngħidilkom li aħna ngħaddu dawn l-informazzjoni tal-għażliet tagħkom mhux tant li ma skola għażiltu ma il-number 13, għandna number 13 fuq il-linja. Hello, Sinjura, l-għodwa tajba. Bonġu, Sinjura, il-mamma ta' Zak, kuxek? Iva, li ma skola ħatgħażel għal Zak, Sinjura? Sana Luigi. Tajjeb, nirringrazzjawk, Sinjura, u nawgurawlu. Thank you. Mela, dak kien ukoll il-number 13 li għażlet ukoll l-iskola ta' Sana Luigi. Issa miss il-number 14 il-mamma ta' Sven Aquilina. Tajjeb, kontit ngħidilkom li aħna ninformaw l-awtorità edukattivi li intom għażiltu skola tal-Knisja, tajjeb. Għandna l-mamma ta' Sven Aquilina fuq il-linja, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu, Sinjura, l-għodwa tajba. Mela, x'ta tażillu skola lil Sven, Sinjura? Savio College. Nirringrazzjak, Sinjura, u nawguralkom. Tajjeb, grazzi, nawguralkom. Mela, dik kienet ukoll il-number 14. U issa ngħaddu għan number 15 għandna lil Kamen Spiteri. Il-number 15, yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu, Sinjura, grazzi tal-li naqat magħna. Grazzi. Li ma skola sa tagħżel għal Kamen? Savio College. Tajjeb, nirringrazzjak, Sinjura, u awguri lilek ukoll, Sinjura, grazzi. Mela dik kien ukoll l-għażla tan-number 15, issa ngħaddu għan-number 16 li nistennew li nikkomunikaw mal-mamma ta' Luka Muscati tgħidu li qiegħda fuq il-linja, l-għodwa tajba, Sinjura.
Bonġu, Sinjura, bonġu, grazzi tal-kooperazzjoni tiegħek. X'sat nażillu lil Luka? Savio College. Tajjeb, Sinjura, nirringrazzjaw kun awgurawlek. Thank you, grazzi ħafna. Mela dak ukoll kienet l-għażla tan-number 16, ngħaddu għan-number 17, għandna l-għażla nippruvaw nikkomunikaw mal-mamma ta' Neil Grek Mallija, dal-waqt tkun magħna wkoll. Ekku qiegħda fuq il-linja magħna, l-għodwa tajba, Sinjura. Hello, grazzi, Sinjura. Mela, x'tat għażillu li ma' skola tixtieq li jibda jattendi Neil? St. Michael. Nirringrazzjawk tal-li qsamt magħna din l-għażla għat-tifel tiegħek u nawgurawlek mill-qalb ta'. Grazzi, Sinjura, grazzi. Bye. Tajjeb, dik kienet ukoll l-għażla tan-number 17, nistennew li naqbdu wkoll mal-mamma ta' Fabio Golino. Kontit ngħidilkom li aħna ngħaddu ninfurmaw li l-awtorità edukattivi li intom għażiltu skola tal-Knisja. Dan nagħmlu għax ovvjament huma jkunu jaħsbu wkoll għal postijiet għat-tfal tagħkom u inutli jqogħdu jaħsbulhom post jekk huma ħajattendu skola tagħna, tajjeb. Number 18 qiegħed fuq il-linja wkoll, l-għodwa tajba. Hello, Sinjura, yes. X'sa tażillu l-Fabio? St. Michael, ħatażillu l-iskola ta' St. Michael. Nirringrazzjawk, Sinjura, tal-li għattinna li ma' skola ħatibda tibbat it-tifel tiegħek. Awguri. Thank you, bye. Ekku, dik kienet l-għażla ta' 18 l-applikant li huwa Fabio Golino. Ngħaddu issa għan number 19 li huwa Dian Cordina. Mela, kontit ngħidilkom li sabiex l-iskejl tal-istat ma jgħodux jaħsbu għal number 19 ukoll qiegħed fuq il-linja. L-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu. Savio College. Grazzi, Sinjura. Grazzi tal-kooperazzjoni tiegħek u awguri. Grazzi. Dik kienet ukoll l-għażla tan-number 19. Nispera li nispiċċa din is-sentenza jien fejn ngħidilkom li naħseb il-messaġġ ħadtuh però li aħna ninfurmaw lill-awtorità edukattivi li intom għażiltu skola ta' Knix. Però ma rnexxilix nispiċċa għandna 20 fuq il-linja li l-mamma ta' Josef, l-għodwa tajba, bonġu, Sinjura, li ma grazzi, Sinjura, tal-li naqat magħna. Xi skola ħatasallu l-Josef? Savio College. Mela nawgurawlek, Sinjura. Tajjem, grazzi tal-li kont magħna. Ħabda mit-tieni parti ta' dis-sentenza, għax l-istess parti li nirrepetija. Ngħidilkom mela li jekk intom tiddeċidu li tħassru minn skola tal-Knisja u tidu tmorru skola tal-Istat, imbagħad tidu tikkuntattjawha lill-iskola tal-Istat għax il-post tagħkom ikun tneħħa minn hemm. Tinfurmawhom u jerġgħu jinkludukom mal-iskejjel tal-Istat. Is-Sinjura Kassar, l-għodwa tajba. Bonġu, Sinjura, grazzi tal-paċenzja tiegħek. Li ma skola sa tagħżel għal Kiran? St. Michael, grazzi tal-kooperazzjoni tiegħek ta' Sinjura. Grazzi, proset, grazzi. Ek lestejna l-21 għandna ġiġa 3 karti folji lesti għadba għandna tanna 27 karta x'namlu, ma pass bil-kooperazzjoni tagħkom mixin tajjeb ħafna il-qudiem. Nistennew li naqbdu mela il-number 22, il-mamma ta' Rafael. Good morning, l-għodwa tajba. Bonġu, Sinjura, bonġu. Sota sillu Rafael? Savio College. Nirringrazzjawk, Sinjura, tal-li inti formajtuna bl-għażla tiegħek. Grazzi. Grazzi. Lapsus. Mela, għamilna l-għażla ta' 22, nistennew li nidħlu f'kollegament ma' Sinjura Farrugia li mbagħad tgħidilna l-għażla li hija se tagħmel għall-tifel tagħha Nathan. Nirringrazzjawkom ħafna tal-li intom qegħdin issegwuna u qegħdin tistennew it-telefonati tagħna biex hekk il-proċess jimxi bil-veloċità li għaddejjin bih.
u ma nodux nistennew ħafna, ma nodux ħafna fuq ix-xwiek u jkollna inqas ansjetax nimmaġina li intom ħafna minnkom tkunu ansjużi biex tikkonfermaw l-għażla li għandkom f'qalbkom u f'moħħkom. Nistennew li ninaqdu mal-mama ta' Nathan Farrugia. Kontit ngħidilkom mela li jekk xi ħadd minnkom jiddeċiedi li jerġa' jmur skola tal-istat, irid jerġa' jinformhom, jikkomunika mal-prinċipal tal-iskola jew mal-kap tal-iskola jew anke mal-uffiċċju l-Furjana tajjeb sabiex jaħsbulu post għat-tifel tagħkom. Il-mama ta' Nathan Farrugia ma nafx hekk hux qiegħda fuq il-linja. Għadna nistennew. Mela, din is-sena wkoll għandna ħafna inċertezzi dwar il-futur minħabba il-COVID-19 minħabba l-coronavirus. Tajjeb tafu intom li dan l-aħħar term Iva. Tajjeb, u għadna ma nafux eżatt kif sa tibda s-sena skolastika li jmiss, kif tafu ġimħabba li ħajkun hemm kumitat li ħajstu. Yes, għandna 23 fuq il-linja, l-għodwa tajba. All right, l-għodwa tajba, Mr. Farrugia. Grazzi, li ma skola ħatażal għal Nathan, sinjur. Savio College ħaddingli, nirringrazzjak tal-li naqat magħna. Nawgurawlek mill-qalb. Thank you, ta' grazzi. Mela, kif intom tafu, twaqqaf kumitat sabiex jistudja l-kondizzjonijiet li bihom inkunu nistgħu niftħu l-iskejjel. Għandna 24 qiegħed fuq il-linja l-mamma ta' Benjamin Tanti, l-għodwa tajba, sinjura. Grazzi. Liema skola tixtieq li jibda attenti, Benjamin? Savio College. Mela, grazzi sinjura u auguri. Dik kienet l-għażla mela ta' number 24, il-mama ta' Benjamin Tanti. Issa għadin nċemplu l-number 25, il-mama ta' Nick Karwana, tajjeb. Dal-waqt tkun magħna wkoll fl-ewwel fuq il-linja. Infurmakom li Nick għandu l-ħuħ ukoll qiegħed japplika għadħul fl-ewwel sena primarja. U nimmaġina li forsi il-mama taħseb kif ħat tagħmel biex iddaħħal iż-żewġ titfal wieħed fis-sekondarja u ieħor fil-primarja. Jekk huwa possibbli. Nistennew li naqbdu magħha u mbagħad nisimgħu l-għażla tagħha wkoll. Kontit ngħidilkom li twaqqaf kumitat nazzjonali ieħor sabiex jistudja l-kundizzjonijiet u l-possibilitajiet li bihom wieħed jista' jiftaħ forsi l-qudiem l-iskejjel f'Settembru li ġej. Jiena dolodu wasal tal-konklużjoni li s-sena d-dieħla ħatkun daqsxejn imħarbta ħanajtek ukoll bħalma kienet din is-sena. Ma jidhirx li ħajkonna vaccine qabel il-miliet, il-number 25 qiegħda fuq il-linja. L-għodwa tajba, sinjura, l-għodwa tajba, grazzi tal-li tingħaqad magħna. Liema skola tixtieq li jibda jattendi Nick? Sana Luigi, nirringrazzjawk u nawgurawlek, sinjura, mela lil Nick, Sana Luigi, St. Aloysius, Birkirkara. Nippruvaw naqbdu issa lil mama ta' Liam Edward Holt, number 26. Għalhekk jidher li anke l-ewwel term tas-sena d-dieħla mhux se jkun faċli ħafna, mhux se jkun taħt il-kundizzjonijiet tas-soltu ħanajdulhom hekk li niftħu l-iskejjel. Issa naraw kif tiżvolġi l-istorja, qegħdin ngħixu l-istorja propju bħalissa. Il-number 26 qiegħed fuq il-linja wkoll, l-għodwa tajba, sinjura. Bonġu, fejn tixtieq li tibgħat lil Liam? Mela, inti tixtieq tibgħatu St. Dominic Savio, mela Savio College ukoll għal Liam. All right, nawguri, sinjura, grazzi u nawguralkom bil-qalb. U naraw kif ħanibdew is-sena d-dieħla l-ewwel term kif se ngħadduh. B'xi mod però naħseb jiena xi ħaġa diġà qegħdin nikkopjaw bħalissa u naħseb li f'Settembru nkunu f'sitwazzjoni ħarira aħjar milli qegħdin issa.
Fuq il-linja għandna wkoll il-mamma ta' Julian Qasam. Hello, l-odwa tajba, Sinjura. Bonġu, Sinjura. Liema skola tixtieq li tibgħat lil Julian, Sinjura? Savio College Ħaddingli. Nirringrazzjawk, Sinjura, u nawgurawlek. Grazzi tal-li naqgħat magħna. L-odwa tajba. Mela, bħalissa din nakwistaw ħafna esperjenza ġdida. Number 28 qiegħda fuq il-linja wkoll, il-mamma ta' Juan. L-odwa tajba, Sinjura. Bonġu, Sinjura, bonġu. Liema xkola tixtieq li jibda jattendi Juan is-sena d-dieħla? Savio College. U Savio College hija skont ix-xewqa tiegħek. Mela, grazzi, Sinjura, u nawgurawlek. Thank you. Ek l-estejna paġna oħra, issa jmiss il-number 29. Nirringrazzjawkom ħafna tal-kooperazzjoni tagħkom għax jekk mixin b'mod tajjeb. U dan. Mela kif kontit ngħid bħalissa qed niggwadanjaw ħafna esperjenza ta' kif wieħed jista' jkompli t-tagħlim u l-edukazzjoni ta' dawn it-tfal. Esperjenzi ġodda li ma konniex ippreparati għalihom, imma li qed nadattaw għalihom u kull ġurnata li tgħaddi dak li jkun jakkwista ftit iktar esperjenza, jagħmel ftit iktar kuċ. 29 qiegħda fuq il-linja wkoll, il-mamma ta' Nicholas, l-odwa tajba. Grazzi, Sinjura. Liema skola tixtieq li jibda jattendi Nicholas is-sena d-dieħla? Savio College. Mela Savio College sa tkun. Nirringrazzjawk, Sinjura. Grazzi. Awguri, Sinjura, awguri, grazzi. Mela number 29 għażlet l-iskola ta' Savio College. It-30 wkoll qiegħda fuq il-linja, il-mamma ta' Dylan, il-mamma mis-Sinjura Bela, l-odwa tajba. Savio College, mela s-Sinjura għażlet ukoll Savio College għat-tifel tagħha. Tajjeb, Sinjura, hekk ktibtlek jiena nawguralek minn qalbi. Lilek ukoll l-odwa tajba, Sinjura. Tajjeb, mela dik kienet l-applikant numru 30, skont il-polza tal-għażla li aħna konna għamilna u li konna xandarna wkoll live minn dan l-istudio. Dolodu wkoll fl-introduzzjoni tiegħi ma ringrazzjajt il-31 qiegħda fuq il-linja, għandna lill-mamma ta' Jake Flores, l-odwa tajba. L-odwa tajba, Sinjura. Mela, x'ta tagħżel skola għal Jake? Savio College. Mela, nawgurawlek, Sinjura, jena tajjeb, nawgurawlhom mill-qalb tajjeb. Good day. Tajjeb, insejt dolodu li nagħmel il-ringrazzjamenti tiegħi tal-kooperazzjoni kbira li qegħdin minn ħafna nies li qed jgħinuna. L-applikant numru 32, il-mamma ta' Kane Kurmi Butiġiġ qiegħda fuq il-linja, l-odwa tajba, Sinjura. Bonġu, Sinjura. Fejn liema skola tixtieq li jibda jattendi Kane? San Luigi, St. Aloysius College. Nirringrazzjawk, Sinjura, tal-li naqgħat magħna u għattilna liema skola tixtieq tibgħat fiha l-tifel tiegħek. Nawgurawlek. Grazzi, good day. Bye. Qed nippruvaw naqbdu issa wkoll il-mamma ta' Luigi Farrugia, number 33. Kont ngħidilkom li dan il-proċess 33 qiegħda fuq il-linja wkoll, il-mamma ta' Luigi, l-odwa tajba, Sinjura. Hello? Sinjura? Il-mamma? Hello? L-odwa tajba, Sinjura. Father Charles? Good morning. Yes. Tajdinna għal Luigi, yes. Savio College. Mela Sinjura, il-mamma ta' Luigi Farrugia, għażlet Savio College. Tajjeb. Grazzi, Sinjura, grazzi tal-li naqgħat magħna. Grazzi, auguri. Mela, dan il-proċess jimxi bis-saħħa tal-kooperazzjoni ta' ħafna nies. Tajjeb, għandna l-studio li mhux biss ipprovduna l-istudio u trasmissjoni, ma wkoll ipprovdewna wkoll din il-grafika li intom biha tistgħu issegwu pass pass fuq l-screens tagħkom kif kemm għandna postijiet fl-iskejjel min imissu u taraw il-proċess miexi pass pass wieħed wara l-ieħor, għażla wara għażla. Naħseb qatt ma kellna dan il-faċilità fejn intom stajtu issegwu dan id-dettal kollu b'mod immedjat l-għażliet tagħkom ilkoll.
Nixtieq nirringrazzja wkoll l-Uffiċċju tal-Komunikazzjoni ġewwa l-Kurja tal-Arċisqof li jgħinna ħafna bil-fatt li nibatu ħafna reports li intom taraw fuq il-website, nibatuhom fil-ħinijiet kollha anke tard bil-lejl ħafna drabi u jtellawhomna mill-ewwel. Enuna wkoll fil-proċess anke tal-applikazzjonijiet u anke issa f'dan il-proċess il-ġdid tar-reġistrazzjoni tagħkom online. Għamlulna ħaġa veru faċli. U anke jikkomunikaw magħna u jagħtuna l-assistenza kollha li għandna bżonn. U m'għandix xi ngħid it-34 qiegħed fuq il-linja wkoll. Il-mamata Dilan Xwiereb, l-għodwa tajba, Sinjura. Grazzi, Sinjur, grazzi u nawguralkom. Mela, Sinjur Azel Savio College għat-tifel tiegħu Dilan Xwiereb. Nawguralek mill-qalb, Sinjur, u grazzi tal-komplimenti tiegħek. Grazzi, l-għodwa tajba. Mela, issa jmiss il-number 35 għanna lil-Markus Vella, nistennew li naqbdu mal-mama tiegħu sabiex tgħidilna l-għażla tagħha. Insomma, jew tagħhom għax nimmaġina li ssir anke b'diskussjoni kemm ma' tfal u jieħdu sem anke f'din id-diskussjoni il-papa u l-mama sewwa u taslu għal konklużjoni ta' flima it-35 qiegħda fuq linja l-mama ta' Markus, l-għodwa tajba, Sinjura. St. Aloysius College. Nirringrazzjak, Sinjura. Grazzi u auguri. Eka, grazzi. Mela Sinjura għażlet St. Aloysius College għal Markus Vella. All right, il-number 36 ukoll qiegħda fuq il-linja, ħana qilbu għal paġna oħra, l-għodwa tajba. Mela. Savio College għal Daniel. Tajjeb, grazzi ħafna, Sinjura. Grazzi. Mela, dik kienet il-mamata Daniel Zammit, l-applikant numru 36, li għażlu Savio College għat-tifel tagħhom. Tajjeb, issa qed nippruvaw naqbdu lill-mama jew il-papa ta' Cole Lovegrove, tamaw li ma jkunux fuq il-linja magħna. Nixtieq ukoll nirringrazzja ħafna lill-tim tagħna tal-uffiċċju ta' dħul fl-iskejjel tal-Knisja. Kellna nagħmlu kambjamenti kbar, għamilna ħafna tibdil, sar ħafna żvilupp u dan kollu mhux biss ma kienx mistendi ma f'ħafna ħin qasir. Ma tantx kellna ċans imma bil-kooperazzjoni ta' kulħadd u bl-adattament ta' kulħadd qed jirnexxielna naslu eżatt u nżommu l-appuntamenti li qed ikollna magħkom. Timmaġinaw li anka database li hija l-qofol ta' fejn nżommu r-records ta' dawn l-għażliet u tal-applikazzjonijiet tagħkom kellna niżviluppawha mhux ħażin. Il-numru ta' rapporti li qed intellaw fuq il-website huwa ikbar minn dak tas-soltu u anka l-proċessi qed isiru online. Però nirringrazzja l kulħadd għax verament sibna ħafna kooperazzjoni. U anka sibna ħafna support ukoll mill-segretarjat għandna l-37 ukoll fuq il-linja. Hello, good morning. L-għodwa tajba, Sinjura. Tajjeb. Lil-Cole, inti li ma skola tixtieq tagħżel lil-Cole? St. Aloysius. Nawgurawlek, Sinjura. Thank you, grazzi tal-li naqat magħna St. Aloysius College. Mela il-mamma ta' Cole Lovegrove għażlet sa' San Luigi. Mela għandna number 38 fuq il-linja, l-mamma ta' Jean Paul Gallia, l-għodwa tajba, Sinjura. Mela, x'sa tażillu li Jean Paul, Sinjura, li ma skola ħatibatu? Savio College, mela. U Savio College tkun, nawgurawlek mill-qalb, nirringrazzja. Grazzi, Sinjura, grazzi. U nirringrazzjawkom tal-kooperazzjoni tagħkom u li qed naqbdukom mill-ewwel hekk il-proċess ma jitqalx u jkompli jeħfief u nimxu l qudiem pass maġġel imma tajjeb ukoll kollox ħin u f'waqtu. Qed nippruvaw naqbdu issa mal-mama ta' Denzel Xiberras, il-number 39 dal-waqt. Il-39 qiegħda magħna fuq il-linja wkoll, l-għodwa tajba, Sinjura. Iva, Sinjura, t-nisimak, li ma skola tixtieq li Denzel jibda jattendi? De La Salle, mela, u De La Salle sa tkun, Sinjura.
Ekku, nawguraw. Grazzi, signora, auguri. Bye, bye. Mela dik kienet il-mama ta' Denzil Xiberras, number 39, 39, naddu issa għanna numru 40. Sewa, number 40 li nipruvaw naqdu issa mal-mama ta' Thomas Gafa. Kontit najdilkom ukoll li sibna ħafna support mill-kollegi tiegħi fis-segretarjat tal-Edukazzjoni Nisranija li qed jgħinuna wkoll daħħalnihom magħna wkoll f'dal-uffiċċju ta' dħul fl-iskejl tal-Knisja. Mela għandna number 40 il-mama ta' Thomas Gafa. Yes, Lord, what tajba, Signora? Hello? Hello? Yes, good morning. Father Charles mill-uffiċċju tal-iskejl tal-Knisja, Signora. Yeah, good morning. Liema skola tixtieq tibgħat lil Thomas? St. Aloysius. Mela, thank you, Signora, mela niktiblek St. Aloysius. Grazzi, sambat nerġaw nikdbulkom. Tang l-għodwa tajba. Goodbye. Bye. Mela, dik il-41 edha fuq il-linja u kol, il-mamma ta' Ryan. Yes, l-għodwa tajba, Signora. L-għodwa tajba, Signora. Li ma skola tixtieq li tibat li Ryan? St. Michael. U St. Michael tkun, Signora. Grazzi u auguri, grazzi tal-li naqat maħna. Dik kienet l-għażla wkoll tan-number 41, il-mamma ta' Ryan De Bono, bħalissa din naqbdu wkoll il-mamma tal-Kiran Zerafa. Kontit ngħidilkom li wkoll kollegi mill-segretarjati naqdu ma' dan l-uffiċċju sabiex jgħinuna f'dan il-proċess salli aħna nkunu nistgħu mmexxu u nagħmlu t-tibdil li kien hemm bżonn. Għandna fuq il-linja number 42, għanna l-mamma ta' Kiran Zerafa, l-għodwa tajba, Signora? Bonġu, Signora. Tista' tgħidilna l-għażla għal Kiran? St. Michael School. Mela għandna l-iskola ta' St. Michael, għal Kiran, grazzi, Signora, u auguri. Tajjeb, grazzi. U għek imlejna paġna oħra, nistaw nimxu passi ieħor il-qoddim u naqalbu paġna oħra u nmorru għan number 43 għanna mela għanna l-mamma ta' Abdel Karim, l-għodwa tajba, Signora? Bonġu. Li ma skola tixtieq li tibat l-Abdel? St. Aloysius kun. Nirringrazzjawk, Signora, auguri. Thank you, bye-bye. Mela dik kienet l-għażla ta' number 43, qegħdin issa nċemplu lill-mamma ta' Ethan Ugo Ċiku u nistennew li tkun magħna. Kont qed ngħidilkom li naqdu magħna ma' dan l-uffiċċju fid-diversi ġranet kemm waqt il-polozz tal-iskejjel ta' din l-proċess ta' dħul fl-iskejjel tal-Knisja u anka issa f'dan għal-għażliet ta' naqdu diversi persuni mill-segretarjat naqdu magħna u tituna daqqatit sewwa. Il-number 44 edha fuq linja, l-għodwa tajba, Signora? Good morning. Mela, xta tażel għal Ethan? St. Aloysius. Mela, u St. Aloysius sa tkun. Nirringrazzjak tal-li naqat magħna, Signora, u tal-li għattinna xini l-għażla għat-tifel tiegħek. Nawgurawlek, thank you, auguri. Mela dik kellna l-number 44 fuq il-linja, issa ngħaddu għan number 45 il-mamma ta' Melvik Spiteri. Mela, u għanna daw il-persuni mis-segretarjat li tinaqdu magħna u tjgħinuna f'dan il-proċess u hekk aħna nkunu nistgħu nlaħqu iktar mal-ħafna xogħol li żdied sabiex nkunu nistgħu nkomplu dan l-għażliet tagħkom fl-iskejjel. Għandna l-mamma ta' number 45 fuq il-linja, il-mamma ta' Melvik, l-għodwa tajba? Għodwa tajba, Savio College. All right, Signora. Grazzi u auguri, Signora. Grazzi. Mela, għandna number 46 fuq il-linja wkoll, il-mamma ta' Jakim, l-għodwa tajba? Bonġu, Signora. Li ma skola tixtieq li jibda jattendi Jakim is-sena d-dieħla? Savio College. L-għażla tiegħek hija mela ta' Savio College. Tajjeb u nawgurawlek, Signora. Grazzi tal-li naqat magħna. Qed nistennew issa li ninaqdu mal-mamma ta' Kerik Zammit, il-number 47.
Tajjeb, dal-waqt tkun magħna wkoll. U fost il-nies ukoll li qed jgħinuna wkoll għandi ma' ġenbi hawnhekk lin-nutar Robert Aquilina li tant baqa jassistina l-kors kollu. Jiena naħseb meta tlu l-ewwel darba ma naħsibx li passar kemm ħan involvih f'xogħol. Number 47 qiegħed fuq il-linja, il-mama ta' Kerik. L-għodwa tajba, Sinjura. St. Michael u St. Michael tkun, Sinjura, grazzi tal-li għad tistennina. Grazzi, Sinjura, u auguri. Grazzi u grazzi tal-kooperazzjoni ta'kom. Kontit ngħidilkom meta għatlu b'din il-biċċa xogħol ma naħsibx li passar kemm il-darba ħanġibu hawnhekk u kemm ħajkollu jqgħod bil-paċenzja. Yes. Il-48 qiegħda fuq il-linja wkoll, il-number 48 l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu, Sinjura, li ma xkola tixtieq tibgħat il-ġejk is-sena d-dieħla? Savio College. Grazzi, Sinjura. Iva, Sinjura, kollox miexi sew bil-kooperazzjoni tagħkom ukoll għax hekk kulħadd jagħti s-sem tiegħu u kollox miexi ħarir. Nirringrazzjak. U auguri, grazzi. U nirringrazzja lilkom ukoll għax il-fat li intom tkunu available mill-ewwel jgħin ħafna. Il-Sinjura, il-mamma ta' Jacob John qiegħda fuq il-linja wkoll. L-għodwa tajba, Sinjura. Fejn tixtieq li jmur li ma skola tixtieq li jmur Jacob? Sana Luigi, mela Sana Luigi tkun St. Aloysius. Nirringrazzjawk li naqgħat magħna, Sinjura, u nawgurawlek ta' lilek u t-tifel ta'. All right. Issa nipruvaw naqbdu l-mama ta' din Aġuż. Kontit ngħid li anke l-kooperazzjoni tagħkom hija ħafna utli u neċessarja sabiex dan il-proċess jibqa' miexi b'dan il-veloċità li għaddejjin biha. Naħseb li wasalna biex naqbdu lill-mama ta' din Aġuż. Yes, għandna lill-mama ta' din, l-għodwa tajba, Sinjura, merħba bik. Grazzi, Sinjura. Mela, li ma skola tixtieq tibgħat il-din is-sena d-dieħla? St. Michael u St. Michael tkun. All right, nawgurawlek, Sinjura, lilek u t-tifel. All right, ħafna esperjenzi sbieħ. Grazzi. Dik kienet l-għażla tan-number 50 mela minn 103 għandna l-51 ukoll fuq il-linja. Il-għodwa tajba, Sinjura. Hello, Sinjur, yes, Elijas, li ma skola tixtieq li tibatu s-sena d-dieħla? St. Michael. Grazzi, Sinjur, tal-li naqgħat magħna u nawgurawlek mill-qalb tal-lilek u l-tifel u l-kulħadd. La, St. Michael, grazzi. Mela dak kien l-għażla tan-number 51, issa ngħaddu għan-number 52 fejn għandna lil Isaac Kurmi. Nirringrazzjakom kif kontit ngħid il-52 kol qiegħed fuq il-linja. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Grazzi. Mela, fejn tixtieq li jmur is-sena d-dieħla Isaac? Savio College. Mela għandna grazzi, Sinjura, grazzi tal-kooperazzjoni. Lilek ukoll ħej. Grazzi. Mela s-Sinjura wkoll għażlet Savio College għall Isaac Kurmi, wasalna fin-number 53, tinsa nikkollegaw ma' nċemplu lill-mama ta' Jerome Abela, tajjeb. Naħseb dal-waqt tkun magħna 53 dan mama ta' Jerome, l-għodwa tajba, Sinjura. Hello, Sinjura. Mela, li ma skola tixtieq tibgħat lil Jerome is-sena d-dieħla? St. Michael. U St. Michael tkun. Nawgurawlek, Sinjura, lilek u l-tifel. Grazzi u proset. Grazzi. Mela, dik kienet l-għażla wkoll tan-number 53 tal-mama ta' Jerome Abela. Issa din kollegaw nċemplu lill-mama ta' Matteo Attard Pulucino, dak li għat il-number 54. Matteo wkoll għandu l-ħuħ li applikaw wkoll din is-sena fit-tieni sena kindergarten. Mela, number 54, l-għodwa tajba, hello, good morning, welcome. Good morning. Thank you for joining us and for waiting patiently. Which school would you like to send Matteo coming scholastic year?
St. Aloysius College, and St. Aloysius College it will be. Okay, good luck, good luck. Thank you for joining us. Mela dik kienet l-għażla wkoll tal-mama ta' Matteo Attart Pulucino li għażlet ukoll l-iskola ta' San Luigi St. Aloysius College ġewwa Kara. Għandna l-15 mama tal-Jamie Sapiano fuq il-linja l-għodwa tajba, Sinjura. Good morning, Sinjura. Savio College. Grazie, Sinjura, grazie. Mela Jamie għal Savio College. Grazie, Sinjura, grazie. Mela, ekku għamilna l-għazla tal-number 55 ta' Jamie Sapiano, issa jmiss il-mama ta' Andrea Gambin, u dal-waqt nkunu l-estejna paġna oħra, naqra mixin pass. Il-number 56 edha fuq il-linja, l-mama ta' Andrea, l-odwa it-tajba. L-odwa it-tajba, Sinjura, grazzi. Grazzi. Kif għattilkom sibna l-kooperazzjoni ta' kulħadd. Mela, fej tixtieq li Andrea jixtieq jattendi s-sena d-dieħla? Savio College. U mela Savio College. Nirringrazzjawk, Sinjura, grazzi ħafna, napprezzaw. Grazzi, good day. Bye. Mela, għanna number 57 issa, tinċemplu l-mama ta' Ethan Guder. Nittamaw li naqbdu għamalajl, muħalli nkomplu mixin b'dan il-ritmu li għaddejn bih. Ekku, Sinjura edha fuq il-linja mill-ewwel, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu. St. Michael Alliton. Nirringrazzjak, Sinjura. Grazzi u auguri, grazzi. Mela dik kienet l-għażla wkoll tan-number 57 tal-mama ta' Ethan Guder, issa din ninċemplu lill-mama ta' Jaden Muscat, il-number 58. U dana, bil-kooperazzjoni ta'kom kif ittaraw għaddejjin b'ritmu tajjeb u il-proċess miexi sewwa. Intom qegħdin issegwu l-kol mid-djar ta'kom. Kważi 58 qiegħed fuq il-linja, il-mama ta' Jaden. Hello, l-għodwa tajba. Hello. Fejd li ma skola tixtieq li Jaden jibda jattendi s-sena d-dieħla? Savio College. Mela, inti tixtieq li s-sena d-dieħla jattendi Savio College. U hekk sa jkun. Nawgurawlkom, Sinjura. Thank you. Grazzi u auguri. Grazzi. Issa imiss number 59 wara li rajna l-għażla tal-mama ta' Jaden Muscat. Issa jmiss l-mama ta' Matthew Mikallef li għedha nċemplula u minna ftit ieħor tkun magħna fuq il-linja u l-għodwa tajba, Mrs. Mikallef. Good morning. Liema skola tixtieq li jattendi Matthew s-sena d-dieħla? St. Aloysius. Nawguralek u nirringrazzjak, Sinjura. Grazzi, napprezzaw, Sinjura, grazzi. Auguri. Mela dik kienet ukoll il-number 59 li għażlet l-iskola ta' San Luigi għat-tifel tagħha Matthew Mikal. Is-60 qiegħda fuq il-linja wkoll il-mamma ta' Gabriel, l-għodwa tajba. Bonġu, Sinjura. Mela, liema skola tixtieq tibgħat lil Gabriel? St. Michael School Har Ormi. Grazzi, Sinjura. Kun imbirka, Sinjura, u auguri. Thank you. Auguri, bye. Mela dik kienet l-għażla ta' numru 60, il-mamma ta' Gabriel Mifsud. U issa ngħaddu għan number 61. Il-mamma ta' Keldin Paċ qegħdin inċemplula u dal-waqt tkun magħna fuq il-linja. 61 qiegħda fuq il-linja, il-mamma ta' Keldin, l-għodwa tajba. Grazzi, Sinjura, li naqat magħna. Li ma skola tixtieq li Keldin jibda jattendi s-sena d-dieħla? San Luigi il-Bikri Kara. Ekku, Sinjura, u nawgurawlek mela u nirringrazzjawk tal-li bil-paċenzja għat tissegwina. Grazzi. Mela dik kienet l-għażla tan-number 61 tal-61. Mela, għanna number 62 fuq il-linja, il-mama ta' Gabriel Mikallef.
mela, il-mama ta' Gabriel għażlet l-iskola ta' Savio College. U qalu li jissa wara dina l-għażla tal-mama ta' nirringrazzjak ta' sinjura, grazzi ħafna, grazzi u auguri. Wara l-għażla ta' din is-sinjura ninformakom li Savio College kull ma baqa' post wieħed. Forsi r-reġija tista' tellanna fuq l-iskrin min kienu dawk li applikaw biex jidħlu ġewwa l-iskola ta' Savio College. Kif baqa' post wieħed. Sa dan it-tant qegħdin ekku dawn huma l-lista l-għażla tfal li għażlu li jmorru San Luigi. L-għodwa tajba, sinjura? Yes. Liema skola tixtieq tibgħat lil Karl is-sena d-dieħla? Hello? Yes, sinjura, il-mamma ta' Karl Sawyer, u xek. Bonġu, sinjura, Father ċans mill-uffiċċju tal-iskejl tal-Knisja. Bonġu, grazzi tal-lina għatmana. Xtaqt insaqsik li ma skola tixtieq li Karl jibda jattendi s-sena d-dieħla. St. Michael. Grazzi, sinjura, tal-lina għatmana u tal-li għattinna l-għażla tiegħek. Grazzi u proset, auguri, bye. Ekku, dik kienet l-għażla tal-Sinjura Sawyer, mela, għanna issa l-għadwa tajba, Sinjura, l-mamma ta' Bradley. Bonġu, Sinjura, bonġu. Mela, Sinjura għart li tieħu l-aħħar post ta' Savio, naħseb ila titlob jien ma ngħidlekx kemm. Ekku, mela, dik kienet l-għażla tal-mamma ta' Bradley. Għattart nirringrazzjawk, Sinjura, li naqgħat magħna, nawguralkom minn qalbi. Nitlob ir-reġija, forsi naramlu daqsxejn rendi konċ kejken, naraw kemm kien it-tfal li daħlu ġewwa Savio College u narawhom ftit flimkien tajjeb. Wasalna fin-number 65, mela l-ewwel wieħed li għażel Savio College kien Paris Jacob, mbagħad kellna lil Laġus Mattias, wara l-Aquilina Sven, mbagħad il-Spiteri Cayman, il-Muscat Luca, Cordina Dian, għal daqsxejn diffiċli biex naraħ, Kalamatta, Josef, Fleri Raffael, Farrugia Nathan, Tanti Benjamin, lil-Holt Liam Edward, lil-Julian Asa, lil-Juan Pach, Nicolas Bird, lil-Dylan Abela, lil-Flores Jake, Luigi Farrugia, Dylan Xwireb, Daniel Zamit, Jean-Paul Gallia, Melvik Spiteri, Jakim Kutajjar, Jake Spiteri, Esprit Spiteri, Isaac Kurmi, Jamie Sapiano, Andrea Gambin, Muscat Jaden, Mikallef Gabriel u Attard Bradley. Dawk huma it-tfal li għażlu l-iskola ta' Savio College. Tajjeb nawgurawlhom mill-qalb. Mela issa minn issa l-qudiem ninfurmakom li m'għandniex postijiet ġewwa l-iskola ta' Savio College u għalhekk intom ma tistgħux tagħżlu dina l-iskola. Però meta mbagħad timlew il-formula tal-skola ta' preferenza tal-waiting list, jekk tixtiequ forsi tieħdu ċans tistgħu tikbu t-tifel fuq il-waiting list. Nadnu tama li għanna fuq il-linja number 65. Number 65 għanna l-mamma ta' Daniel Mayo. Yes, l-għodwa tajba, sinjura. Bonġu. Mela, l-Daniel, fej tixtieq li immur s-sena d-dieħla? Ta' St. Michael. Grazzi, sinjura. Grazzi tal-li naqat magħna u St. Michael School tkun is-sena d-dieħla. Agur, grazzi. Grazzi, napprezza. Tajjeb, mela, dik kienet l-għażla ta' number 65, il-mamma ta' Daniel Mayo, sanaddu għan number 66, il-mamma ta' Neil Abela, l-għodwa tajba, sinjura, merħba bik. Grazzi, sinjura. Fej tixtieq li jmur is-sena d-dieħla Neil? St. Michael. U St. Michael tkun, nirringrazzjawk tal-li għat segwina u naqat magħna. Nawgurawlek tant esperjenzi sbieħa lik u għat-tifel. Grazzi ħafna. Naddu għan number 67 wara li smajna l-għażla tal-mamma ta' Neil Abela. Issa tinċemplu l-mamma ta' Jacob Cilia, il-mamma ta' Jacob. L-għodwa tajba, sinjura? L-għodwa tajba, merħba bik.
Fej tixtieq li jibda jattendi skola s-sena d-dieħla Jacob. St. Michael, mela St. Michael sa tkun, nirringrazzjawk li qed issegwi il-proċessu, grazzi Sinjura u awguri ta' lilek ukoll, grazzi Sinjura, napprezza, grazzi, babaj. Ekku, grazzi tal-kooperazzjoni tagħkom, dik kienet l-għażla ta' 68 qiegħda wkoll fuq il-linja, 68 Zekeri Karabot, u xek il-mamma ta' Zekeri u xek għandna fuq il-linja. Bonġu, Sinjura, li ma għażla tixtieq, li ma skola tixtieq li jattendi Zekeri? St. Michael. St. Michael, grazzi Sinjura. Grazzi Sinjura, grazzi, napprezzaw, grazzi. Bye. Mela dik kienet is-Sinjura Karabot li għażlet l-iskola ta' St. Michael għal Zekeri. Issa ngħaddu għan number 69, il-mamma ta' Carlisle Farrugia. L-għodwa tajba, Sinjura. Hello? Bon. Iva, għajdli, Sinjura, għajdli. St. Michael u St. Michael tkun, grazzi tal-li għat t-segwina, grazzi. St. Michael mela u kol għal Carlisle Farrugia. Issa imis number 70, niprofaw naqdu l-mama ta' Viktor Bogdan. U dal-waqt da fuq il-linja u kol, l-għodwa tajba, Sinjura. Good morning. Li ma skola tixtieq li jibda jattendi Viktor? Della Salle College. Tajjeb, u mnawguralkom il-festa tajba, mela kifat fil-bidu l-lunija l-festa ta' San Juan Battista della Salle. Auguri, Signora, good luck. Thank you, bye. Dak kien il-numru 70, ekku, l-estejna l-ewel 70 applikant. Issa qed nċemplu l-mama tal-number 71, il-mama ta' Jonathan Camilleri, edha fuq il-linja, l-għodwa tajba, Sinjura. L-għodwa tajba u merħba bik. Fej tixtieq li jibda jattendi s-sena d-dieħla Jonathan? St. Michael School, ekku, għek ikun, Sinjura, nirringrazzjawk li segwejtna u li għattinna l-għażla tiegħek. Nawguralkom. Grazzi, Sinjura, grazzi. Ekku, dik kienet l-għażla tal-mamma ta' Jonathan Camilleri, sanna fuq il-linja l-mamma ta' Benjamin Joseph Copper. L-għodwa tajba, Sinjura? Good morning. St. Michael School. Okay, and St. Michael it will be. Thank you for joining us. Thank you. Good luck. Bye. Yes, dik kienet l-għażla tan-number 72, issa jmiss il-number 73, il-mamma ta' Sven Formosa. Nistennew li nikkomunikaw magħha. Sven ukoll kellu oħtu li qed applikat ukoll propju fil-Form 1, nimmaġina li probabbli huma twins. Tajjeb, is-73 misna, 73 Sven Formosa. L-għodwa tajba, Sinjura? Mela, għalli ma skola tixtieq li tibat li l-Sven. St. Aloysius, Sinjura. Nirringrazzjak, grazzi ħafna. Grazzi, Sinjura, napprezzaw, grazzi. Mela, Sven ħajbda jattendi l-iskola ta' San Luigi, is-74 edha wkoll fuq il-linja, l-għodwa tajba, Sinjura? Good morning, l-għodwa tajba. Mela, fejti tixtieq li jibda jattendi Jacob is-sena d-dieħla? St. Michael School. Nirringrazzjawk, Sinjura, tal-li għad tistennina. Grazzi, u auguri, proset, bye. Mela, dik kienet l-għażla tal-mama ta' Jacob Vella u ħajibda jattendi l-iskola ta' St. Michael, bħalissa din inċemplu l-mama ta' Keen Cilia, number 75. Dal-waqt nkunu mlejna paġna oħra, mixin pass, imma mixin b'ritmu tajjeb. Għanna fuq il-linja l-mama ta' Cilia, nimmaġina, għadna le. Yes, nistennew ftit ieħor. Mela, kif konna ngħidu fil-bidu wkoll issa 75 qiegħda fuq il-linja l-mamma ta' Keen Cilia, l-għodwa tajba. Hello, l-għodwa tajba, Sinjura, grazzi tal-li naqgħet magħna.
Li ma skola tixtieq li jibda jattendi Keen. St. Michael School. Mux Keen naħseb kif tajdu li sem tat-tifel. Keen, all right, ma naħsibni all right, għandi Grazzi, unawguralkom, sinjura. Grazzi, u auguri. Tajjeb, etni nota li forsi 76 edha fuq il-linja, yes, Lodwa tajba, sinjura, l-mama ta' Zek. Lodwa tajba. Fej tixtieq li jibda jattendi Zek is-sena d-dieħla. St. Michael. Mela, nirringrazzjawk, sinjura, u nawgurawlek. Grazzi ħafna tal-li naqat magħna. Grazzi ħafna. Dik kienet l-għażla tal-mama ta' Zek Zammit, il-number 76. Kont qed nirrealizza li min tisegwina fuq l-internet, sewa fuq il-computer, fuq il-tablet, fuq il-smartphone, fuq il-mezzi ta' komunikazzjoni, probabbli aħna għadin ftit qabilkom, għax intom qed tisimgħu u hemm daqsxejn ta' delay. Għalhekk meta tinċemplulkom intom taħsbu li għadkom lura u tinċemplulkom ftit qabel ma intom tistennewna naħseb. Għaliex pers li jaħdem bid-delay aħna nkunu ftit qabilkom u nkunu qegħdin inċemplulkom ftit qabel ma intom għadkom smajtu l-għażliet ta' qabel. Ma qed nistennew li nikkollegaw li nċemplu lil mama ta' Nathan Joseph Baldacchino, number 77. Qed niċċekkjaw ukoll l-applikazzjonijiet. Forsi r-reġija tista' tagħtina pereżempju l-lista ta' kemm kellna applikazzjonijiet San Luigi, pereżempju, St. Aloysius College. Naraw kemm għandna ġiġa applikazzjonijiet, infakkar li St. Aloysius College kellna 21 post fil-bidu. Tajjeb, ekku dawn huma l-tfal li għażlu San Luigi. Jimma jirnexxilix noddhom malajr kemm imtlew minn dawn il-21 post, imma baqa' 4 postijiet jgħiduli għal San Luigi. Forsi sakemm naqbdu lill-sinjura ta' Nathan, il-mamma ta' Nathan Joseph Baldacchino, forsi nistgħu naraw xi grafika oħra. All right, mela mexxi. Lodwa tajba, sinjura. Lodwa tajba, sinjura. Mela, Nathan li ma' skola tixtieq tagħżel? St. Aloysius. Nirringrazzjawk, sinjura, li naqgħet magħna. Grazzi, proset lilkom. Grazzi, Lodwa tajba. Mela, s-sinjura l-mamma ta' Nathan għażlet ukoll St. Aloysius u lestejna paġna oħra. Dik kienet il-11 il-paġna, sinjura, nagħmlu kuraġġ. Wasalna issa fin-number 78 għandna tinċemplu lill-mamma ta' Liam Cody Mayo. Ma nafx hekk hux qiegħda fuq il-linja bħalissa. Nistennew ftit fil-każ. Nfakkarkom il-postijiet li kellna fil-bidu available. De La Salle College kellu 7 postijiet, San Luigi u St. Aloysius Birkirkara 21 post, St. Albert the Great kellu 20 post, St. Dominic Savio li issa imtela kellna 29 post kollox, St. Elias għandna 39 post, St. Michael 54 post, Stella Maris College Gżira 13 il-post, li b'kollox iġibu total ta' 183. Mela, l-odwa tajba, sinjura. Grazzi, sinjura, tista' tgħid li ma' skola tixtieq li tibgħat lil Liam? St. Aloysius u St. Aloysius kun ekku. Grazzi tal-li qed tissegwina. Grazzi, sinjura. Grazzi lilek ukoll. Ekku. Mela, issa jmissna l-number 79, il-mamma ta' Deandre Mikallef, l-odwa tajba, sinjura. St. Michael, grazzi tal-risposta tiegħek immedjata. Grazzi, u auguri. Grazzi, auguri. Mela, sinjura għażlet l-iskola ta' St. Michael Deandre Mikallef. Nigdim f'kollegament nimmaġina man mamma ta' Nil Vellagalia, nċemplula bħalissa. Kontit ngħidilkom mela li kollox kellna 183 post li huma mela lejti huma fuq il-linja wkoll il-mamma ta' Nil, l-għodwa tajba, sinjura. Bonġu, sinjura. Li ma skola tixtieq li attendi Nil is-sena d-dieħla?
St. Michael. Ecco, grazie signora, grazie u auguri, proset, grazie. Mela dik kienet l-għażla tal-numru 80, dal-waqt nkunu bizna l-ewwel 83 u kun ma jkun baqanna 100. Għadna mhux in-nofs imma it-telat lajnija sewwa. Nċemplu lill-mama ta' Nathan Bonnici, nittamaw li dal-waqt kun magħna fuq il-linja. Tajjeb, kontit ngħid l-81 edha fuq il-linja l-mama ta' Nathan, l-għodwa tajba, sinjura. L-għodwa tajba, għajd li sinjura. St. Michael, grazzi sinjura grazzi. Grazzi, our pleasure. Thank you, auguri sinjura. Mela dik kienet l-għażla tal-mama ta' Nathan Bonnici li għażlet l-iskola ta' St. Michael. U issa din inċemplu l-mama tal-Jaden Bezzina, number 82 dal-waqt. L-82 edha wkoll magħna fuq linja, Sinjura Bezzina, l-għodwa tajba. Mela, liema skola tixtieq li jibda jattendi Jaden is-sena d-dieħla? St. Michael. U St. Michael tkun nirringrazzjawk Sinjura tal-paċenzja tiegħek. Lilek ukoll Sinjura. Ekku, dik kienet l-għażla mela tal-number 82 tal-mama ta' Jaden Bezzina li għażlet l-iskola ta' St. Michael. Issa qed inċemplu lill-mama ta' Sven Farrugia, number 83. Nirringrazzjakom verament tal-kooperazzjoni tagħkom. Jiena kien hemm min ikkummenta li għalli nibdew nagħmlu hekk ukoll fil-futur, flok noqogħdu ninġabru f'sala kbira u noqogħdu tistennew u dan hekk tkunu iktar liberi u mmexxu iktar faċli u tiġu liberati mill-ejn ma tgħodux tinqalgħu mid-dar u kulħadd ikun jista' jsegwi l-proċess. Però insomma dawn idejat, imma nirringrazzjawkom tal-feedback pożittiv li qegħdin ittuna. U jekk hemm xi kritika wkoll merħba biha wkoll ħalli dejjem nirranġaw għall-aħjar. Nittama li badna l-Sinjura Farrugia, l-mama ta' Sven, qed nippruvaw nċemplula. Kontet ngħidilkom li l-postijiet li għandna offruti llum mhumiex il-postijiet li semmejna fil-bidu f'Novembru meta ħriġna ir-regolamenti. Hemmhekk dikinhar konna ppubblikajna n-numru tal-postijiet li kellhom l-iskejjel. Imma kif tafu intom aħna f'dan il-proċess għandna applikazzjonijiet prinċipalment ukoll tal-aħwa u tat-tfal tal-impjegati tal-iskejjel tal-Knisja li jinkitbu mill-ewwel propju fl-iskejjel fejn huma jew fejn jaħdmu l-ġenitur jew fejn hemm ħuthom li jattendu l-iskola. U għalhekk dak il-postijiet li ġew offruti fil-bidu naqsu għaliex ġew reġistrati dawn it-tfal f'dawn l-iskejjel. Konna tajna rendikont ta' kemm daħlu tfal b'dawn il-kriterji prinċipalment tal-aħwa u tal-impjegati propju f'Jannar qabel ma intom għamiltu l-applikazzjoni tagħkom u l-83 qiegħda fuq il-linja, Sinjura Farrugia, l-għodwa tajba, bonġu Sinjura, bonġu. Il-fejn tixtieq li jibda jattendi skola s-sena d-dieħla Sven. St. Michael School, grazzi Sinjura grazzi napprezza Sinjura, grazzi. L-84 edha fuq il-linja wkoll, il-mama ta' Benjamin, l-għodwa tajba. Fejn tixtieq li Benjamin jibda jattendi s-sena d-dieħla? St. Michael, nirringrazzjawk Sinjur, grazzi tal-li, grazzi ħafna. Ekku Sinjura għażel għat-tifel tiegħu Benjamin Michael, l-iskola ta' St. Michael. U hekk imlejna paġna oħra, dik kienet it-12 il-paġna. U immiss issa l-number 85, il-85, qegħdin inċemplu lill-mama ta' Luca Portelli. Mela, Sana Luigi, l-għodwa tajba, skużani, l-mama ta' Luca Portelli. Mela, yes, li ma skola tixtieq għal Luca, Sinjura? Sana Luigi. Mela, Sinjura għażlet St. Aloysius, Sana Luigi, għat-tifel tagħha Luca, nirringrazzjawk Sinjura li naqgħet magħna. Jekk l-għodwa tajba, Sinjura, lilek ukoll ġurnata tajba. Jekk nifhem sewa għal Sana Luigi baqa' post wieħed biss. Qed ngħid sewwa?
Ekku, naħseb li kull ma baqa post wieħed biss se tinċemplu lill-mama ta' Caden Grek u ġifieri dal. Mela, grazzi, l-għodwa tajba, Sinjura Grek. L-għodwa ajwa, grazzi, Sinjur, grazzi. Li ma skola tixtieq li jibda jattendi Caden? St. Aloysius, ekku, grazzi tal-għażla tiegħek u tal-li weġibt it-telefonata tagħna. Grazzi, grazzi. U b'dika l-għażla tas-Sur Grek ninformakom li l-iskola ta' San Luigi imtliet ukoll. Nistgħu naraw nitlob ir-reġija li naraw klimkienu daw it-tfal li għażlu li jibdew jattendu l-iskola ta' San Luigi ġewwa Birkirkara. Għandna lil Kawki Tristan, il-Kamilleri Bauman Luke, lil Borch Nathan, lil Psajla Miguel, lil Zak Dekwara, lil Nick Karwana, lil Kane Kurmi Buttigieg, lil Marcus Vella, lil Cole Lovegrove, lil Thomas Gafa, lil Karim Abdel Mizurati, lil Ethan Ugo Ċinuku Ananju, lil Kutajjar Jacob John, għanna u koll l-Lattart Puluccino Matteo, lil Mikallef Matteo, lil Paċ Keldin, lil Formosa Sven, il-Baldacchino Nathan Joseph, il-Majo Liam Cody, Portelli Luca u l-aħħar għażla kienet propju ta' Sur Grek, il-papa ta' Grek Caden. Inkomplu blażliet għandna lill-papa ta' Keen Spiteri fuq il-linja. Hello, l-għodwa tajba. Bonġu ser. L-għodwa. Dela sal tkun, unawgurawkom il-festa tajba mela allu. Grazzi, grazzi, u auguri. Thank you. Mela, kif intom tafu, mela issa għanna żewġ kejjel li mtlew, għanna number 88 fuq il-linja, il-mamma ta' Jamie Xriħa. Bon, St. Michael, grazzi, Sinjura. Grazzi, napprezzaw, Sinjura, grazzi. Għanna Sinjura li għazlet l-iskola ta' St. Michael, il-mamma ta' Jamie Xriħa. Mela issa għanna żewġ kejjel li ma tistawx tażlu minnhom. Pero nfakkarkom li jek tixtiquhom tistgħu tieħdu ċans mhux se titilfu xejn prattikament kull ma tridu tagħmlu hija li timlew il-formola elettronika biex ngħidlek u tgħidulna li tixtiequ tibqgħu fuq il-waiting list. Is-Sinjura Montebello, l-għodwa tajba. Grazzi, yes. St. Michael, Sinjura. Mela l-mama ta' Samuel għażlet l-iskola ta' St. Michael. Nirringrazzjawk, Sinjura. Grazzi u auguri. Thank you, bye-bye. Mela dik kienet l-għażla tal-mama ta' Samuel Montebello. Issa din inċemplu lill-mama ta' Luca Blazej Pisani. Kontit ngħidilkom li jekk xi ħadd jixtieq li jinkiteb xi waħda minn dawn l-iskejjel jista' jibqa' fuq il-waiting list u jindikanna bħala skola ta' preferenza l-iskejjel li huwa li xtuq għandna fuq il-linja lill-mama ta' Luca, l-għodwa tajba, Sinjura. Good morning. Fejn tixtieq li Luca jibda jattendi? St. Michael, Sinjura, grazzi, Sinjura, u auguri. Thank you, bye-bye. Ekku l-iskola ta' St. Michael, il-mama ta' Luca Blazej Pisani, għażlet St. Michael. Dik kienet l-għażla ta' numru 9, ġifieri issa jisnu wasalna fin-nofs, propju fin-nofs. Issa tinċemplu lill-mama ta' Jake Sammut. Mela, l-għodwa tajba, Sinjura. Grazzi. St. Michael, grazzi tal-li kont pronta u għattinna mill-ewwel. Grazzi, Sinjura, u auguri. Mela dik kienet ukoll l-għażla tal-mama ta' Jake Sammut, il-number 91, li għażlet l-iskola ta' St. Michael. U hekk għandna paġna oħra mimlija. Ngħaddu għal-number 92 li tinċemplu issa l-mama ta' Luca Mizzi. Fuq il-grafika taraw bil-background blue tajjeb il-92 Luca Mizzi. Veru din il-grafika ħarġet tajba u sabiħa, nirringrazzjaw ħafna il-Wi Media li ħadu l-inizjattiva, proponaw ilna u ħarġuna sodisfazzi propju bil-prodott li huma offrew lilna u lilkom u hekk kulħadd jista' jsegwi b'mod ċar x'inhu jiġri. Ekku, mela għandna l-mama ta' Luca Mizzi fuq il-linja, l-għodwa tajba, Sinjura. Hello, Sinjur, hello, skużani. All right.
Della Sal, mela Sinjur għażel l-iskola ta' Della Sal għat-tifel tiegħu u jekk ikolli ngħid Della Sal waslet ukoll biex timtela. Nirringrazzjawk Sinjur li ngħaqadt magħna u nawgurawlek ta' tajjeb, awguri l-għodwa tajba. Issa ninċemplu l-number 93 l-għodwa tajba, il-mama ta' Luke. Bonġu Sinjura li ma skola tixtieq li Luke jibda jattendi. St. Michael School. Mela nirringrazzjawk Sinjura li qed tistennina u tal-għażla tiegħek. Nawgurawlek, grazzi l-għodwa tajba. Mela dik kienet l-għażla wkoll tal-mama ta' Luke Camilleri, number 93 li għażlet l-iskola ta' St. Michael. Issa qed inċemplu lill-mama ta' Sean Porter, number 94. Tajjeb, kontet nirringrazzja lil We Media li ħarġu b'din il-proposta ta' din il-grafika li bija kulħadd jista' jsegwi wkoll x'inhu jiġri. Veru kienet idea sabiħa u prodott tajjeb. Mela 94 qiegħda fuq il-linja. Hello, good morning, Sinjura. Bonġu. Iva, għadli Sinjura, fejn tixtieq li jibda jattendi? Is-St. Michael, tajjeb Sinjura, nirringrazzjaw kun awgurawlkom. Thank you, awguri, l-għodwa tajba. Mela, Sean jixtieq ukoll imur jattendi l-iskola ta' St. Michael u issa qed inċemplu lill-mama ta' Kyle Kassar, number 95, tajjeb. Dal-waqt ingħaqad magħna wkoll. Ftit qabel ukoll kont ngħidilkom li mela f'Jannar aħna konna tajna rendikont ta' kemm kienu applikaw bil-kriterju tal-aħwa u tal-impjegati, mhux biss tajna wkoll numru globali kif għamilna fiċ-ċirkulari li qassamna qabel ma intom applikajtu, imma wkoll għandna rapport pubblikat ukoll fuq il-website b'dawn l-ismijiet ta' dawk li applikaw b'dawn il-kriterju. Ekku għanna fuq linja number 95, il-mama ta' Kyle Kassar, l-għodwa tajba, Sinjura. Mela, għalli ma skola tixtieq li jibda jattendi Kyle is-sena d-dieħla. St. Michael. Grazzi, Sinjura, tal-li għatt segwina. Grazzi, u auguri, good day. Mela, dikija tal-iskola ta' St. Fil-kas immexxu. Qed jgħiduli li ppruvaw kemm il-darba jċemplu lill-ġenituri ta' Jake Anthony Camilleri. Jekk qed isegwuna, Sinjuri, tistgħu iċċemplulna fuq wieħed minn numbers tagħna, anke fuq in-number tiegħi fil-każ għax ma niftakarhomx l-oħrajn bl-amment, fuq 79252965 hekk jidher ukoll fuq l-iskrin. Ninfurmakom li dan kien appuntament importanti bħalma jkunu dawn is-sessjonijiet u suppost kontu qegħdin tistennew it-telefonata tagħna. Nistedinkom li jekk tistgħu ċemplunna anke fuq 79252965 ħallin jieħdu l-għażla tagħkom. Però ninfurmakom li aħna ħankomplu mixjin bil-proċess u ma tkunux tistgħu mbagħad jitħassru l-għażliet li jkunu diġà saru. Jiddispjaċini ta' din is-sitwazzjoni, aħna t-namlu l-parti tagħna l-kol, pero ma kellna l-ebda indikazzjoni li kien hemm xi diffikultà. Nispera li din il-problema tissolva ruha. Fakkarkom mela 97 qegħdin fuq il-linja. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura, il-mama ta' Isaac u ta' Anthony, u xek. Sewa. Is-St. Michael. Mela Sinjura għal Isaac u Anthony Muscat għażlet is-St. Michael. Grazzi, Sinjura, grazzi. Mela, 98, sewa 98 St. Michael. Mela, qed iċemplu li fuq il-linja ħannaraw xiel ta' Jake. Hello, l-għodwa tajba. All right, Sinjura, għidli, Sinjura, għandi fuq il-linja li... Iwa, Sinjura, tini naqra ċans għaliex għandi fuq il-linja għandi l-linja oħra.
Della Sal, mela, il-Sinjura għattajdi li l-mama, fuq il-linja l-mama ta' Jake Anthony Camilleri li naħseb kienet s-segwina ma nqalaċi diffikultà u għazle u għattajdi li għazlet l-iskola ta' Della Sal. Nistama li fl-uffiċċju ġewwa jieħdu nota li għazlet l-iskola ta' Della Sal. Nirringrazzjak, Sinjura, li naqgħet magħna u li din il-problema solvit ukoll. Is-sintis viva, Sinjura, inti ta' Luka, Dewa, inti St. Michael, all right, Sinjura, skużana li zammejtek fuq il-linja, imma kena daqxejn top kejken u s-solva u kol tajjeb. Mela, inti għat li St. Michael, u xek il-number 90. Grazzi, Sinjura, grazzi tal-paċenzja tijak, ta' ok, thank you, Sinjura, grazzi. Ekku nistaw nkomplu bil-dan il-proċess. U għadli. Mela, ninformawkom li issa Della Sal kif kont tnajdilkom ftit ieħor baqa' post wieħed u tajjeb li forsi naraw fuq il-grafika daqsxejn x'inhi s-sitwazzjoni Della Sal li huma l-tfal li għażlu din l-iskola ta' Della Sal fejn ma kenniex ħafna postijiet, kull ma kellna 7 postijiet għaliex Della Sal għandu l-primarja tiegħu u tfal mill-primarja jibqgħu tilgħin fis-sekondarja. Imma peress li tiżdied xi klassi u jsir xi adjustment fin-numru ta' tfal fil-klassijiet, joffrulna wkoll il-postijiet li jkollhom vojta. Dak rajtuhom intom għax jiena bil-kemm segwejt kemm għandna postijiet Della Sal, naħseb nistgħu naraw ftit ukoll rendikont ta' kemm għandna wkoll applikazzjonijiet ġewwa St. Michael. Għaliex ġewwa St. Michael li għandna 4 reġija ekku ħattella kemm l-applikazzjonijiet ta' St. Michael għanna 54 post l-iktar skola li offret inna postijiet, St. Michael School ġewwa ħal-Ormi viċin ta' Santa Venera, għandha 3 klassijiet, m'għandix skola primarja magħha u għalhekk prattikament it-tfal jimtlew kollha minn f'dan id-dħul f'dina is-sena sekondarja. Tidni nifirma. Mela dik u dawk huma tfal kollha ta' St. Michael fejn għandna dana. Ma nafx hekk xi ħadd għandux il-paċenzja jgħod kemm għandna tfal ġiġa ġewwa St. Michael, jew forsi tistgħu tgħiduli mill-uffiċċju minn ġewwa. Imma nimmaġina li l-iskola ta' St. Michael għalkemm 43. Mela għandna 43 għażlu ġiġa l-iskola ta' St. Michael, jiġifieri baqa' għandna ftit postijiet, il-99 qiegħda fuq il-linja wkoll, l-għodwa tajba, Sinjura. L-għodwa tajba, Sinjur. Iva. Grazzi. St. Michael, grazzi, Sinjur, grazzi unawguraw l ta' grazzi tal-linaqat maħna, grazzi. Mela il-papa ta' Gianluca Farrugia għażel l-iskola ta' St. Michael. Tajjeb, issa nistennew il-number 100 li għal-papa ta' jew l-mama ta' Sebastian Pauling edin inċemplula. Yes, mela, qed inċemplu lill-mama ta' u l-papa ta' Sebastian Pauling u nittamaw li ma naqbduhomx. Mela, bħalissa qed imtlew dawn l-iskejjel li baqanna mela ġiġa imtlew Sana Luigi ħanħu nota jien ukoll hawnhekk u St. Dominic Savio baqanna postijiet mela baqa' post wieħed ġewwa Della Sal, baqanna postijiet ġewwa St. Albert the Great, il-Belt, fejn hemmhekk iżidu klassi u għalhekk joffrulna 20 post. Warahom ukoll għandna wkoll il-St. Elias College ġewwa Santa Venera fejn għallum kellna d-dispożizzjoni tagħna 39 post. St. Michael li diġà għadna imtlew 43 u naħseb issa ġew 44. Ġifieri baqa' kważi 10 postijiet bejn wieħed u ieħor u għandna wkoll postijiet ġewwa Stella Maris College il-Gżira. Stella Maris ukoll għandha il-primarja tagħha u għalhekk ħafna mit-tfal jibqgħu tilgħin mill-primarja. Però iżidu klassi u l-postijiet li jibqalhom vojta joffruhom ukoll għadħul f'dan il-proċess għadħul fl-ewwel sena sekondarja. Fil-fatt minn il-bieraħ kien magħna f'dak il-meeting li għamilna fit-3 ta' wara l-ofsinhar, intom kellkom iċ-ċans li tiltaqgħu mal-kapijiet ta' dawn l-iskejjel kollha. Nirringrazzjaw kemm lilhom li kienu disponibbli u qasmu magħkom l-informazzjoni dwar l-iskejjel tagħhom u anke lilkom li ingħaqadtu magħna. Kienet mod kif intom issiru tafu iktar
ftit iktar dettalji dwar dawn l-iskejjel li minnhom qegħdin tagħmlu l-iskejjel, tagħmlu l-għażla tagħkom. Din is-sena ovvjament ma setgħux isiru l-Open Days li hija esperjenza verament sabiħa, jiena niftakar meta kont għadni kap ta' skola kienet tkun esperjenza kemm għal min jiġi u anke għall-istudenti ġewwa l-iskola għaliex kienet tkun opportunità fejn huma jilqgħu jagħmluha tal-host tal-istudenti u l-ġenituri tal-iskola tagħhom. U b'ċertu pride u b'ċertu gburija kienu jispjegaw u jitkellmu dwar l-iskola li huma jattendu. Esperjenzi sbieħ, nittamaw li nerġgħu jkollna bħalhom fil-futur ukoll. Tajjeb, qed nistennew li naqbdu f'kollegament lill-ġenituri ta' Sebastian Pauling, number 100, wasalna fil-100, ġifieri baqgħna 83 għażla, jiena ma nafx x'inhu l-ħin bħalissa huwa l-11. Bdejna fid-9:30 bej wieħed u rajna sija u nofs. F'sija u nofs għamilna prattikament 100, sija u nofs jiġu 90 u għamilna 100, ġifieri ir-rata tagħna hija ta' inqas minn applikant fil-minuta. Jekk ma noqgħodux infittxu jekk ngħidu applikant fil-minuta, naħseb hija rata tajba. All right. Ħajkellmuni wkoll mill-uffiċċju ħannaraw x'inhi s-sitwazzjoni dwar il-number 100. Din hija l-istess rata li kellna wkoll nhar it-tlieta meta kellna l-għażla tal-iskejjel tal-Knisja. Hello, għandna fuq il-linja naħseb is-Sinjuri Pauling. Hello, good morning. Bonġu, Gonġu. Sinjura, Sebastian, fejn tixtieq li jibda jattendi? St. Michael. All right, mela l-iskola ta' St. Michael nirringrazzjawk li naqgħat magħna wkoll ta'. Grazzi, Sinjura, grazzi napprezzaw, grazzi awguri. Mela dik kienet ukoll l-għażla tan-number 100 li wkoll badnija permezz tal-mobile. Kenna nibdu daqsxejn il-mezzi ta' komunikazzjoni, imma llum kif tafu intom għandna ħafna mezzi ta' komunikazzjoni, għandna l-mobiles, il-WhatsApp, il-Messenger, tibgħat SMS, iċ-ċempel, emails, semmi u għandna available. Veru t-teknoloġija żviluppat ħafna f'dan il-kamp tal-komunikazzjoni. Dik kienet l-għażla wkoll ta' Sinjura Sebastian tal-mamma ta' Sebastian Pauling. Il-101 qiegħed fuq il-linja l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu. St. Albert. Yes, mela Sinjura għażlet is-St. Albert, il-mamma ta' Sven Sfiteri Buzuttin. Nirringrazzjawk, Sinjura. Grazzi tal-paċenzja tiegħek, grazzi, baj ġurnata tajba. Mela Sinjura għażlet il-St. Albert u nirringrazzjawha tal-li ngħaqdet magħna. Il-102 qiegħda fuq il-linja wkoll għandna lill-mamma ta' Samuel, il-mamma ta' Samuel Saliba. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Hello. Hello. St. Michael, Sinjura. All right, nirringrazzjawk tal-paċenzja tiegħek u tal-li ngħaqadt magħna u hekk għandna l-iskola ta' St. Grazzi, Sinjura, grazzi. Ekku dik kienet l-għażla tal-mamma ta' Samuel Saliba, number 102, li għażlet l-iskola ta' St. Michael. Ekku l-proċess ikompli. Konna din ngħidu mela li għaddejjin brata tajba, average ta' applikant fil-minuta, l-103 fuq il-linja, l-għodwa tajba, Sinjura. Hello. Bonġu, Sinjura. Stella Maris il-Gżira, mela il-mamma ta' Luka Moschetti għażlet Stella Maris il-Gżira. Nirringrazzjawk, Sinjura. Grazzi napprezzaw, Sinjura, auguri. Mela s-Sinjura għażlet Stella Maris il-Gżira għal Luka Moschetti. Dik kienet il-103, issa qed nippruvaw nikkomunikaw mal-mamma il-number 104, il-mamma ta' Ryan, l-għodwa tajba, Sinjura. Li ma skola tixtieq li Ryan jibda jattendi? Is-St. Michael. Nirringrazzjawk, Sinjura, u nawgurawlkom. Grazzi l-ġurnata tajba, bye, grazzi. Ekku, l-estejna paġna oħra, dik kienet il-number 104 li għażlet is-St. Michael, issa jmiss il-105 il-mamma ta' Nikolax Kembri, qegħdin inċemplula propju bħalissa. U nirringrazzjawkom tal-kooperazzjoni ta'kom tajjeb.
għaliex veru l-proċess miexi tajjeb. Din ir-rata forsi nieklu fl-offsinarju forsi fis-sija. U intom naħseb diġà qegħdin dawk li diġà lestew qegħdin tagħmlu affarijiet oħra, mentri l-oħrajn li għadhom imissu naħseb qegħdin fuq ix-xwiek tistennew li jmisskom u ħalli tagħmlu wkoll l-għażla tagħkom. Yes, infakkar li mela issa baqgħna dawn l-iskejjel li bad baqalhom ftit postijiet, De La Salle u St. Michael li jimtlew malajl, De La Salle baqgħna post wieħed. Però mbagħad baqgħna wkoll St. Albert the Great li wkoll għandu klassi fil-primarja u mbagħad iżid klassi oħra fis-sekondarja u għalhekk joffrilna 20 post, baqa' 20 post għax joffrilna iktar minn 24 post. Infakkar li n-numru ta' studenti li jista' jkollna fil-klassijiet tagħna ma jistax ikun iktar minn 24. Dan huwa frott tal-agreement li għandna kemm mal-Malta Union of Teachers, mal-MUT, u anka mal-istat sewa mal-gvern. Dan il-numru l-ġdid li ħareġ sentejn ilu frott ta' dan il-ftehim li intlaħa għalhekk il-numru ta' studenti f'kull klassi ma jistax ikun iktar minn 24. U St. Michael, St. Albert kontit ngħid li iżid klassi fil-Form 1 u għalhekk joffrilna l-postijiet li jkollu f'din il-klassi. U llum kellna fuq il-mejda hawnhekk disponibbli għalikom 20 klassi. St. Dominic Savio ġewwa Ħaddingli offrilna kien baqalu 29 post u diġà imtela. Għandna St. Elias il-105 qiegħed fuq il-linja l-għodwa tajba, Sinjura. Hello, Sinjura. Yes, għajdli, Sinjura? All right, ma jimportax, Sinjura. Daqxie ċitament tal-moment. St. Michael. All right, Sinjura għazle. Grazie, Sinjura. Good day. Mela, Sinjura għazle tal-Nikolas, it-tifel taħħa, l-iskola ta' St. Michael tajjeb. Il-number 106, il-mamma ta' Elias Formosa, l-għodwa tajba. Bonġu, Sinjura, li ma skola tixtieq li jimur St. Elias. Mela jismu Elias u ħajmur St. Elias. Proset, grazzi tal-li naqat magħna u awguri ta' awguri. Mela, issa dik kienet l-għażla tal-mamma ta' Elias Formosa. Issa nistennew li nċemplu l-mamma ta' Isaac Aquilina, number 107. Tajjeb il-107 u dal-waqt inkunu f'kollegament magħha. Mela kontit ngħidilkom konna wasalna f'St. Elias li għandhom hemm żewġ klassijiet. U dis-sena llum bdejna bil-disponibilità ta' 39 post. Il-number 107 qiegħed fuq il-linja l-għodwa tajba, Sinjura. Grazzi. St. Michael, Sinjura, mela Sinjura Iwa ta' Isaac Aquilina, Sinjura, number 107. Tajje, grazzi, Sinjura, ekku, grazzi. U għanna l-għazla ta' St. Michael, il-number 108, jgħad fuq il-linja fuq il-mobile. Hello, l-għodwa tajba, Sinjura. Good morning. Hello. Al-Kim, yes, Al-Kim Nicole. De La Salle. Mela Sinjur għażel għal-Kim Nicole De La Salle. Daqsek u De La Salle imtliet. Meta tuna l-mobile jek tamluħ speakerphone aħjar. All right? Mela De La Salle imtliet dik kienet l-għażla tal-papa ta' Kim Nicole li għażel l-iskola ta' De La Salle u hekk imtliet ukoll l-iskola ta' De La Salle. Ġifri jekk xi ħadd issa mnissa l-qudiem jixtieq li jmur De La Salle jista' jinkiteb fi skola oħra u mbagħad jimla il-waiting list sewwa. Mela l-iskola ta' De La Salle imtliet ukoll u issa jmiss il-number 109 il-Kuljon Aquilina, l-mamma ta' Kuljon Aquilina din ċemplula propju bħalissa. Tajjeb. Mela, St. Michael ukoll it-timtela. Mela, il-109, yes, l-għodwa tajba, Sinjura Aquilina. Hello, Sinjura, hello, l-għodwa tajba. Mela, fejd li ma skola tixtieq li jibda jattendi St. Michael, mela,
Nirringrazzjawk, Sinjura, li qed tistenna bil-paċenzja kollha u tal-għażla tiegħek. Nawgurawlek, ta'? Thank you, good day, l-għodwa tajba. Mela, dik kienet l-għażla tal-mama ta' Quilon Aquilina u issa ngħaddu għal 110 il-mama qed inċemplu lill-mama ta' Caden Zammit. Sewwa qegħdin inċemplu l-mama ta' Caden Zammit dal-waqt ingħaqad magħna fuq il-linja wkoll. Fakkarkom li kif nikkonkludu dan il-proċess tal-għażla tagħkom aħna bejn l-lum u għada nerġgħu nibatulkom email fejn tkunu tistgħu tikkonfermaw din l-għażla li saret illum. Anka tindikaw li intom lesti li tkollaboraw mal-iskola tal-Knisja, tħallsu tagħmlu wkoll il-ħlas tar-reġistrazzjoni li jmuru wkoll għall-ispejjeż ta' dan l-uffiċċju kollha tajjeb li jimpjega wkoll diversi nies. Il-wanna l-110 fuq il-linja. Ekku l-għodwa tajba, Sinjura Zammit. Mela, x'ta tagħżel skola għal Caden? St. Michael, Sinjura, nirringrazzjawk. Grazzi, Sinjura, u awguri. Grazzi. Mela, il-mama ta' Caden Zammit għażlet il-St. Michael School dal-waqt inkunu mlejna paġna oħra. Kontit ngħidilkom li kif jiġi konkluż dan il-proċess anke b'mod formali billi aħna nikbulkom u intom terġgħu tiktbulna, ngħaddu l-informazzjoni tagħkom lill-iskejjel. Mela, l-għodwa tajba, Sinjura? Il-mama ta' Andrea? Yes, All right, Sinjura, nirringrazzjak tal-li xorta bil-paċenzja għatmana. Sinjura tajdinna li t-tifel tagħha diġà qiegħed fi skola tal-Knisja u tixtieq li tħallih fl-istess skola fejn qiegħed. Għalhekk mhux tagħmel għażla tajjeb għalhekk ħallitilna post vojt. Il-mama ta' nirringrazzjawk, Sinjura, tal-li ngħaqadt magħna xorta waħda ta'. Mela għandna no choice mingħand il-mama ta' Andrea Kakija. U hekk imlejna paġna oħra, dik kienet il-paġna 16, baqa' għandna sa' 27, jiġifieri baqa' għandna jiswa 11 il-paġna oħra, ma pass mixin li bna n-nofs, issa bdejna n-nizla, tlajna t-tela u nibdew n-nizla. Għedin nistennew li n-naqdu mal-mama ta' Sven Vassallo Tanti, nittamaw li dal-waqt tkun magħna u tajdinna wkoll l-għażla tat-tifel tagħha. Kontit ngħidilkom li aħna kif jiġi konkluż dan il-proċess ngħaddu l-informazzjoni, d-dettalji li sem il-kunjom, l-indirizzi, telephone numbers, l-emails li tant sibnihom utli din id-darba. Muħadna nota li s-sena d-dieħla nibdew nżiduhom mill-ewwel mal-applikazzjoni. Ngħaddu din l-informazzjoni lil kapijiet tal-iskejjel tal-Knisja huma mbagħad jikkuntattjawkom ukoll. Nitlobkom tieħdu ftit paċenzja għaliex dan għandu mnejn jieħu ftit ta' żmien kemm min-naħa tagħna x'aħna għaddejjin b'ħafna proċessi kontemporanji, ġifieri aħna nhar it-tlieta għamilna tal-għażla tal-bniet tal-Form 1 u ovvjament għadna qed nilqgħu l-reġistrazzjoni ta' dawk l-applikanti u l-preferenzi tagħhom. Illum qed nagħmlu tagħkom tal-Form 1 is-subien. Għaddej il-112 qiegħda fuq il-linja wkoll il-mamma ta' Sven, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu. Grazzi. Mela, Sinjura għażlet l-iskola ta' St. Michael. Nirringrazzjawk, Sinjura. Thank you, babaj. Mela, Sinjura għażlet l-iskola ta' St. Michael, il-mama ta' Sven Vassallo Tanti. Għat li daqxejn l-aurikolari hawnhekk. Ekku, qed inċemplu bħalissa l-mama ta' Gabriel Grek. Kontit ngħidilkom li anke aħna bħala uffiċċju għandna ħafna xogħol għaddej għaliex għandna ħafna proċessi għaddejjin, għamilna tal-bniet tal-Form 1, nista' nagħmlu tagħkom il-Form 1 subien u intom kwantità konsiderevoli 183 applikant. U nhar it-tlieta għandna wkoll tal-Year 1 Girls. Għajdli naħseb qegħdin fuq il-linja jew għadna maħniex, qed nippruvaw naqbdu l-ġenituri ta' Gabriel Grek u mbagħad bħallu ġimgħa għandna wkoll l-għażliet tal-ewwel sena primarja tas-subien u warahom għandna l-Kinder 2, bniet li għandna kwantità konsiderevoli wkoll
U mbagħad għandna l-għażliet tal-Kinder 2 u tal-Kinder 1 li għalkemm mhumiex kwantitajiet kbar ħanamluhom propju fl-aħħar tax-xahar fid-29 il-ġimgħa 29 ta' Mejju. Nistennew li naqbdu f'kollegament ma' sinjuri ma' ġenituri ta' Gabriel Grek. Sakemm dana, mela kif qed ngħidilkom aħna għaddejjin b'dawn il-proċessi u il-113 ukoll qiegħda fuq il-linja, Sinjura Grek, l-għodwa tajba. Grazzi, Sinjura. Mela, fejn tixtieq li jibda jattendi Gabriel is-sena d-dieħla? Ħatażel St. Michael. Grazzi, Sinjura, mela St. Michael tkun. Grazzi tal-paċenzja, grazzi, Sinjura, u auguri. Mela dik kienet is-Sinjura Grek ukoll li għat-tifel tagħha Gabriel għażlet l-iskola ta' St. Michael. Għadhom kif informawni li l-iskola ta' St. Michael baqa' post wieħed biss. Ġifieri li din l-iskola wkoll timtela. Issa jmiss li naqbdu mal-ġenituri ta' Kieron Vella u danna. Mela kif kont ngħidilkom għandna sal-aħħar ta' Mejju b'dan il-proċess darbtej fil-ġimgħa niltaqa' ma' gruppi differenti ta' ġenituri fejn jagħmlu l-għażliet tagħhom. Kif intom esperjenzjajtu nibatu diversi emails u nagħmlu laqgħa wkoll mal-ġenituri biex jiffamiljarizzaw ragħhom kemm mal-proċess u anke mal-kapijiet tal-iskejjel u da kollox jieħu il-ħin tajjeb. Għalhekk nitolbukom tieħdu ftit paċenzja magħna u ma tistennewx risposti jew li nikkomunikaw magħkom b'mod immedjat maħniex awtomatik għalkemm nippruvaw dejjem innaqsu il-ħin kemm jista' jkun, però l-ġurnata fi 24 siegħa u naħdmuhom kollha diffiċli. Qed nippruvaw naqbdu lis-Sinjura Vella li għadna ma qbadniex fuq il-linja. U anka l-iskejjel din is-sena iktar mis-soltu għaddejjem minn dan il-proċess ta' distance learning li nistgħu ngħidulu fejn inbidel it-tagħlim u l-edukazzjoni inbidlet għal kollox għaddejjem minn trasformazzjoni kbira. Ħafna drabi llum veru li b'dawn il-mezzi ta' komunikazzjoni qed nikkomunikaw, però qed jieħdulna ħafna iktar ħin. Laqgħat fejn is-soltu jkunu ta' siegħa indumu sagħtejn għaliex tittati ċans. U tisiru iktar laqgħat ukoll għaliex affarijiet li qabel konna nafu kif se nagħmluhom ċertu qbilu u kulħadd jaffeq x'għandu jagħmel, illum nerġgħu nitkellmu bejnietna u naraw kif se nadattaw irwieħna ċ-ċirkustanzi l-ġodda sabiex mhux kulħadd imur ar-rasu imma naħdmu flimkien u jkun hemm koordinament kemm fl-iskola internament u anke l-iskola mal-ġenituri u anke l-iskola mat-tfal. Mela, għandna il-mama ta' Kieron Vella fuq il-linja, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu. Mela, Sinjura għażlet l-iskola ta' St. Michael, nirringrazzjawk, Sinjura, u nawgurawlek. Grazzi tal-li naqgħet magħna. Mela, bdina l-għażla tal-mama ta' Kieron Vella, l-iskola ta' St. Michael imtliet ukoll. Tajjeb, mela din hija r-raba skola li imtliet u li issa intom ma tistgħux tagħżlu minnha. Fakkar li bħalma qatt meta għalqu l-iskejjel l-oħra, però tistgħu tniżluha fil-lista ta' skejjel ta' preferenza tagħkom. Għandna l-mamma ta' Jaden Kirkhoff fuq il-linja, l-għodwa tajba, Sinjura. All right, għandna xi intop, nistennew naqra oħra. Infakkarkom mela li tkunu tistgħu tinkitbu wkoll fuq il-waiting list u tindikawna l-iskola li tippreferu. L-għalija għada nkunu nistaw naddukom il-proċess. Ekku, nirringrazzja r-reġija li kienet pronta u tellatinna l-ismijiet ta' tfal li reġistraw u għazlu l-iskola ta' St. Michael. Ħanarawhom ftit malajr, l-ewwel wieħed għandna lil-Farrugia Robert Paul, u mbagħad għandna lil-Abdillah Jaden, għandna lil-Isaac Kauki, lil-Sven Cardona, lil-Isaac Camilleri, lil-Neil Grek Mallia, lil-Fabio Golino, lil-Kieran Kassal, lil-Ryan Debono, lil-Kieran Zerafa, lil-Kerik Zammit, lil-Din Aġus, lil-Borġ Bonaci Elia John, Abela Jerome, Ethan Guder,
Gabriel Mifsud, Sawyer Carl, Mayo Daniel, Abela Neil, Cilia Jacob, Karagbot Zachary, Farrugia Carlisle, Camilleri Jonathan, Copperstone Benjamin Joseph, Jacob Vella, Cilia Keen, Zamit Zek, Mikallef Deandre, Vella Galia Neil, Bonici Nathan, Bezzina Jaden, Sven Farrugia, Mazzelli Benjamin Michael, Shriha Jamie, Samuel Montebello, Pisani Luca Blazej, Samut Jake, Camilleri Luke u Porter Sean. U għek għal, stenna d-baqan niktar xitnajt laħ. Stenna ħan komplu naqroħra, fuq l-injaj ħu naqra paċenzja, ħan ispiċċa daqxej l-lista ta' St. Michael, għanna l-Kassar Kyle, l-Anthony Muscat, Luca Lautier, Gianluca Farrugia, Sebastian Pauling, Samuel Saliba, Ryan Joseph Borch, Nicolas Kembri, Isaac Aquilina, Kuilon Aquilina, Caden Zammit, Sven Tanti Vassallo, Gabriel Grek, Vella Kiron u Isaac Muscat. Nirringrazzjawkom, dik kienet l-għażla tagħkom li għażiltu l-iskola St. Michael. Għandna fuq il-linja naħseb il-mamata Jaden Kirkop, mela għandna l-115 fuq il-linja l-mamata Jaden, l-odwa tajba. Grazzi tal-istennejtna, Sinjura. Grazzi, grazzi. Fejn tixtieq li Jaden jibda jattendi? St. Elias. Grazzi, Sinjura, u auguri. Thank you. L-odwa tajba. Grazzi, Signora, grazzi. Mela, 116 edha fuq il-linja wkoll il-mama ta' Dejan Camilleri. L-għodwa tajba? Bonġu, Signora. Fejn tixtieq li Dejan jibda jattendi? St. Elias, nirringrazzjawk tal-għażla tiegħek, Signora. Grazzi u auguri. Bye. Għanna wkoll nistennew li naqbdu f'kollegament ma' Sherry Kyle, mal-mama ta' Sherry Kyle, il-number 117. Tajjeb, u l-proċess miexi, ħanna raw daqxejn u xinu l-ħin bħalissa, u l-ħin 11:25 fuq tiegħi, jiġifieri kważi l-na satejn. Mela, għanna l-mama ta' Kyle Sherry, yes, l-għodwa tajba, Signora. Hello, Signora. Li ma skola tixtieq li Kyle jibda jattendi s-sena d-dieħla? Stella Maris kun. Grazzi, Signora, tal-paċenzja tiegħek. Grazzi u auguri, Stella Maris, mela. Il-mamma ta' Kyle Sherry għażlet l-iskola ta' Stella Maris. Maħniex il-bot mir-rata ta' applikant fil-minuta. Ġifri għaddejjin ritmu tajjeb. Nirringrazzjawkom tal-kooperazzjoni ta'kom li l-kol sibnikom emmek. Għanna l-118 il-mamma ta' Raffael Borch, jo Rejfil Borch. Rejfil tajdlu jo Raffael, xtajdlu, Signora? Rejfil, mela, xie skolata zillu Rejfil. St. Elias, nirringrazzjak, Signora, grazzi u nirringrazzjakom. Grazzi, auguri, bye. Mela, Signora ta' il-mamma ta' Rejfil, u għazlet l-iskola ta' St. Elias. Il-119 jgħada fuq il-linja u koll il-mamma ta' Miguel Xiberras, l-odwa tajba. Grazzi, Signora, grazzi tal-paċenzja ta'kom. Li ma skola tixtieq li Miguel jibda St. Elias, all right? Mela St. Elias, nirringrazzjaw kun awguraw lek, Signora, grazzi, ġurnata tajba, bye. Mela dik kienet l-għażla tal-mamma ta' Miguel Xiberras li għażlet l-iskola ta' St. Elias. Issa naddu għal tinċemplu l-mamma ta' Jerome Azzopardi, number 120. 120 applicants, 120 minutes minn du li bdejna. Inkluż l-introduzzjoni, ġifiri għadin aħjar minn minuta fil-applikant, Signori. Il-120 edha fuq il-linja wkoll il-mamma ta' Jerome, l-għodwa tajba. Yes, sajdli, Signora? St. Albert the Great il-Belt. Sewa, Signora. Grazzi, Signora, grazzi tal-li għana għatmana. St. Albert, mela, Signora,
Grazzi baj. Il-mamma ta' Jerome Azzert Pardi għazlet St. Albert the Great il-Belt. Il-1-to-1 edha fuq il-linja u kol. Bonġu, Signora Borċ, l-odwa tajba. Hello, Signora Samuel Borċ, yes. Stella Mares College, nirringrazzjawk, Signora, tal-lina għatmana. Nishtiq nfakkarkom, Sinjuri, li intom li għedin tistennew li nċemplulkom, ftakru li meta nċemplulkom, ħudu paċenzja, baxxu daqsxejn il-volum tal-mobile jew tal-tablet jew il-computer li qed tużaw għaliex nibda nisma'kom, nibda nitfixkel jekk hux nisma' lilkom jew lil innifsi għaddej fil-background. Aħna hawnhekk fl-istudio qegħdin qabilkom, transmission tasal daqsxejn bid-delay għandkom, ġifieri aħna probabbilment tinċemplu l-kom ftit qabel ma intom tkunu għadkom danna l-1-2 fuq il-linja, il-mamma ta' Zenzila Karwana. Hello, Signora, l-għodwa tajba. Saint Elias, nirringrazzjawk, Signora. Grazzi, bye-bye. Auguri. Mela, għanna u koll il-Signora Montebello, l-mamma ta' Jaden fuq il-linja. L-għodwa tajba, Signora. L-għodwa tajba. Fej tixtieq li s-sena diħla jibda jattendi skola Jaden? Is-Saint Elias. Nirringrazzjawk, Signora, Grazzi, Signora, grazzi u auguri grazzi tal-paċenzja. Mela dik kienet l-għażla tal-mamma ta' Jaden Montebello, san miss il-124 lil Julian Meli. Tajjeb, tinċemplu lil-mamma ta' Julian Meli. Mixjin fil-proċess sewwa, l-iskejjel dejjem qed jimtlew ftit, għandna diġà 4 skejjel li ġa imtlew u issa l-għażla tagħkom tista' tkun jew St. Albert the Great Valletta. Mela il-number il-mamma ta' Julian Meli edha fuq il-linja, l-għodwa tajba, Signora. Grazzi, Signora. Fejn tixtieq li jibda jmur Julian? Stella Mares. Nirringrazzjak, Signora. Grazzi u auguri, grazzi. Mela il-mamma ta' Julian Meli għażlet l-iskola ta' Stella Mares, issa din inċemplu l-ġenituri ta' Mattias Darmanin, edin fuq il-linja u kol. L-għodwa tajba, Signora. Hello, il-mamma ta' Mattias. Hello, Signor, sorry, Sur Darmanin. Lilek u kol, grazzi tal-li naqat maħna. Fej tixtieq li jibda jattendi Mattias? St. Elias College, nirringrazzjawk tal-paċenzja u tal-li samt maħna l-għażla. Grazzi. St. Elias, grazzi, bye. Melek spiċċajna paġna oħra, dik kienet 18 il-paġna, issa baqgħan inqas minn 10 paġni, mela baqgħanna 9. Mixin fil-proċess, wasalna fil-number 126, qegħdin nċemplu l-ġenituri ta' Dale Kakija, nittamaw li naqbduhom il-126, il-mamma ta' Dale, l-għodwa tajba, Signora. Fejn tixtieq li jibda jattendi skola, Signora? Stella Mares, grazzi tal-li għattinna li ma skola tixtieq tibgħat it-tifel tiegħek u grazzi tal-paċenzja. Grazzi, il-ġurnata tajba. Mela l-mamma ta' Dale Kakija għażlet l-iskola ta' Stella Mares. Edin issa nċemplu l-mamma ta' Zaydin Ketkuti, number 127. 127 edha fuq il-linja, l-mamma ta' Zaydin, l-għodwa tajba. L-għodwa tajba, Signora. Grazzi tal-paċenzja tiegħek. Ta' liema skola, St. Elias, mela l-mamma ta' Zaydin, yes, grazzi, Signora, napprezza, grazzi. Grazzi, babaj, napprezzaw fisem il-tim kollu li għadina u tal-apprezzament ta'kom. Dik kienet l-għażla ta' Signora Ketkuti li għażlet St. Elias għat-tifel tagħha Zaydin. Issa qegħdin inċemplu lill-mamma ta' Zowen Muscat, nittamaw li dal-waqt tkun magħna fuq il-linja. Kontit ngħidilkom l-ewwel li issa baqgħanna 3 skejjel li mintom tistgħu tagħżlu minnhom il-128 il-mamma ta' Zowen Muscat, l-għodwa tajba. Hello, uħoġġu bonġu, Signora. Li ma skola tixtieq li Zowen jibda jattendi?
St. Elias, mela s-Sinjura għażlet l-iskola ta' St. Elias. Nirringrazzjawk, Sinjura, li għad tissegwina u li għad tinna l-għażla għat-tifel tiegħek ta'. Thank you, l-għodwa tajba, ġurnata tajba. Dik kienet il-mamma ta' Zowen Muscat, il-number 128, il-129, da fuq il-linja u koll, il-mamma ta' ntlifna l-linja, inqata l-linja, xudu paċenzja, erġaw ċemplulom, inqatat il-linja, nistennew daqxejn, it-tini ċans u koll nispiċċa sentenza li konti tnajt għal darbtej li baqanna 3 skejjel li jintom tistaw tażlu minnom li huma St. Albert the Great ġewwa il-Belt, għanna St. Elias College ġewwa Santa Venera u Stella Maris College ġewwa il-Gżira. Intom mistiedna li tażlu waħda minn dawn l-iskejjel. Tajjeb, kif nispiċċaw dan il-proċess bej l-lejla għada aħna nibatulkom email fejn ninformawkom blażliet li jintom għamiltu u intom tkunu tistaw terġaw tikkonfermawhom u tikkonkludu il-proċess tal-għażla tagħkom. Infakkar ukoll li il-filmat ta' dina it-trasmissjoni fejn intom tagħmlu l-għażliet tagħkom ikun available ukoll fil-paġna tal-iskejjel tal-Knisja fuq il-website www.knisja.mt. Tkunu tistaw terġaw taraw il-filmat kollu. Jiena ninsab daqsxejn impressjonat ukoll b'kemm nies qegħdin jaraw dawn il-filmati. Fejn il-ġimgħa l-oħra kellna 56 applikant tal-bniet 56 sa l-għada fil-għodu kellna 575 views. Ġifri kellna 500 darba iktar ta' nies li raw dan il-filmat milli kellna fil-fatt applikanti. U anka il-filmati tal-għażliet li għamilna kemm tal-polozza l-parteċipazzjoni. Għanna l-129, il-Sinjura Grek, il-mamma ta' Denzil, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu, Sinjura. St. Elias, mela Sinjura għażlet l-iskola ta' St. Elias, grazzi tal-li għad tissegwina, Sinjura. Ġurnata tajba li l-ek ukoll. Ekk għamilna l-129, il-mamma ta' Denzil Grek, li għażlet dina l-iskola ta' St. Elias ġewwa Santa Venera. Konti tnajdilkom ukoll li ekku l-polots li għamilna kemm ta' parteċipazzjoni u anka dawk tal-għażla ta' skola, hemm eluf li rawhom kull darba għal kull sessjoni għandna kważi iktar minn 1000 parteċipant view. Għandna issa l-number 131 ta' Dassier Kumbo, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu. St. Elias, mela l-mamma ta' Dassier għażlet l-iskola ta' St. Elias ġewwa Santa Venera. Nirringrazzjawk, Sinjura, u nawgurawlek ta' grazzi. Anka fil-każ meta kellna l-polza ta' Għawdex għal sekondarja tal-bniet ġewwa Għawdex ukoll għalkemm kien numru żgħar tal-parteċipanti kull ma kellna xi 28 kellna fuq il-100 minn għalija jew ma nafx kemm numru konsiderevoli tikkonsidra n-numru żgħar ta' dak li ħadu sem li reġgħu raw dina il-polza online. Għandna l-132 fuq il-linja l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu, il-mamma ta' Kejdin u xek. Yes, ekku. Mela, tista' tgħidli li ma' skola tixtieq li jibda jattendi s-sena d-dieħla? St. Albert. Ma inti tixtieq l-iskola ta' St. Albert il-Belt. Għan nirringrazzjawk, Sinjura, li naqgħet magħna. All right, l-iskola ta' St. Albert. Sinjura il-mamma ta' Kejdin Bsajla għażlet l-iskola ta' St. Albert. Qed inċemplu issa lill-mamma il-mamma ta' Andrea Bonnici, l-għodwa tajba, Sinjura. L-għodwa tajba, Sinjura, li ma' skola tixtieq li jattendi t-tifel? Stella Mares, iwa l-Andrej, mela Stella Mares. Nawgurawlek, Sinjura, u nirringrazzjawk ta' Grazzi, u auguri. L-għodwa tajba. Mela, ek mlejna paġna oħra, dik kienet 19 il-paġna, wasalna fil-133, il-134 edha fuq il-linja, l-mamma ta' Luka Zara, l-għodwa tajba, Sinjura. St. Elias, mela Sinjura għażlet l-iskola ta' St. Elias, nirringrazzjawk, Sinjura, nirringrazzjawk u auguri ta'
grazzi ħafna. Issa dik kienet l-għażla tal-mama ta' Luka Zara l-134 li għażlet l-iskola ta' St. Elias. Issa jmiss il-135 il-ġenituri ta' Zendrik Zammit Mallija qegħdin inċemplulhom bħalissa u dalwaqt ikunu magħna wkoll fuq il-linja. Kont qed ngħidilkom li kemm kellna ekku għandna l-mama ta' Zendrik fuq il-telefon, l-għodwa tajba, Sinjura? Mela, St. Elias, nirringrazzjak, Sinjura. Grazzi ħafna tal-li, grazzi. Napprezzaw tal-kollaborazzjoni ta'kom li qegħdin isseguna u tistennew bil-paċenzja u naħseb ħafna ansjetà li nċemplulkom u naħseb it-tertqu qalbkom li tistennew għax proċess li għalkemm mixin b'ritmu tajjeb jieħu ftit tal-ħin u peress li għandna kwantità dak li jkun jgħejja naħseb jistenna. Jiena l-bieraħ giddimt għattajt dufrejja kollha ma baqali xejn minnhom. Nispera li intom ma tagħmlux bħali. Qed nistennew li naqbdu fuq it-telefon lil mama ta' Jake Portelli il-136. Kont ngħidilkom kemm li kellna eluf, prattikament mhux eluf raw kollha l-istess waħda ma' elf raw polza, elf raw polz oħra u dana numri konsiderevoli ġifieri ta' nies li segwew il-filmati ta' dawn il-polozzu ta' dawn l-għażliet. Kollha qegħdin fil-website tal-Knisja, knisja.mt, fil-paġna tal-iskejjel tal-Knisja. Tajjeb li tkunu tafu li għandna l-136 fuq il-linja l-mama ta' Jake Portelli l-għodwa tajba, Sinjura. Grazzi. Għalli ma skola tixtieq li jintbagħat Jake, Sinjura? St. Albert. Mela għal Jake Portelli, Sinjura għażlet St. Albert. Nirringrazzjak, Sinjura, li naqat magħna. Tajjeb. Grazzi. Kont qed nitkellem daqsxejn fuq il-paġna tal-iskejjel tal-Knisja fejn hemm ħafna dokumentazzjoni u fejn issibu il-filmati u r-rapporti tal-riżultati tal-polozzu u s-saħaj. Sajd li għedna fuq l-linja għanna l-mama ta' Alexander Grima. Hello. L-għodwa tajba, Sinjur, li ma' skola St. Elias College, mela l-papa ta' Alexander Grima jażel l-iskola ta' St. Elias għal Alexander. Grazzi, Sinjur, tal-paċenzja tiegħek. Grazzi. U l-għażla tagħkom. Kont nitkellem ngħid kelma ċkejkna dwar kif inhi organizzata l-paġna tal-iskejjel tal-Knisja dwar il-proċess ta' dħul. Samnija f'diversi sections u biex ma jkunx hemm kollox taħt xulxin u dana qegħdin is-sections qegħdin miġburin maqsumin jekk inti qed tapplika għal tal-Form 1 tmur tfittex fis-section tal-Form 1. Jekk inti qed tapplika għal Year 1 tmur tfittex fis-section tal-Year 1. Jekk inti qed tapplika għal Kinder 2, tmur tfittex fis-section tal-Kinder 2. U jekk tfittex tapplika għal Kinder 1, tmur tfittex fis-section tal-Kinder 1. U mhux kollox taħt xulxin ta' kulħadd kollox daqqa. Hekk naħseb li forsi tkun iktar faċli għalikom li terġgħu issibu din l-informazzjoni li meta kien il-mument li tintuża kienet fl-ewwel paġna kif titla' fuqha, imma kif għadda żmien u bdiet tiqdiem u ġiet informazzjoni iktar importanti u iktar relevanti propju għalikom il-ġenituri, din tneħħiet mill-ewwel paġna u tniżlet tqasmet fis-sezzjonijiet differenti li hemm qasma fihom din il-paġna tal-iskejjel tal-Knisja. Għandna section oħra li hemm fiha wkoll iċ-ċirkularijiet u l-avviżi u l-istqarrijiet li ħriġna matul ix-xhur. Għandna lill-mama ta' Giuseppe Farrugia fuq il-linja, l-għodwa tajba, Sinjura. L-għodwa tajba. Fejn tixtieq li Giuseppe jibda jattendi s-sena d-dieħla? Stella Maris College. Nirringrazzjawk, Sinjura, tal-paċenzja tiegħek. Grazzi u nawgurawlek ta' grazzi, bye. Mela Sinjura Farrugia, t-tifel tagħha Giuseppe, għażlet l-iskola ta' Stella Maris, tajjeb. Il-139 qiegħda fuq il-linja wkoll, il-mama ta' Andrew Malani, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu, Sinjura. St. Elias, nirringrazzjawk ta' risposta pronta, Sinjura.
Grazzi, bonġu, l-għodwa tajba. Ekko, Sinjura għazlet l-iskola St. Elias għal-Endru Malani, issa edin niprofaw naqbdu l-ġenituri ta' Boris Petkovic, number 140, u wasalna u kol fit-tmim tal-paġna 20. Ekku, mixin pass. Kontit nitkellem mela daqxejn dwar kifija mqasma il-140 jgħat fuq il-linja u kollu, dwa tajba, Sinjura? Bonġu, Sinjura. Bonġu. Fej li ma skola tixtieq li Boris jibda jattendi? Stella Maris. Mela, l-għażla tiegħek hija Stella Maris u kien qiegħed nikteb. Nirringrazzjawk li naqgħat magħna, Sinjura, u nawgurawlek mill-qalb ta'. Thank you, good luck. Mela, il-mama ta' Boris Petkovic għazlet l-iskola ta' Stella Maris, hekk lestejna paġna oħra u bdejna l-aħħar 7 paġni. Issa għandna l-mama ta' Gabriel Fenek fuq il-linja. L-għodwa tajba, Sinjura? Mela, St. Elias, il-Sinjura għazlet il-St. Elias għal Gabriel. Nirringrazzjawk, Sinjura, li għadt t-segwina u tal-iqsamt maħna l-għazla tijak. Nawgurawlek ta' Thank you, Signora, grazzi. Issa dik kienet l-għażla tal-141 tal-mamma ta' Gabriel Fenek li għażlet l-iskola ta' St. Elias. Issa din nippruvaw naqbdu l-ġenituri ta' Craig Harrison, dal-waqt ikunu magħna fuq il-linja wkoll. Mela kontet niddiskrivi daqsxejn il-paġna tal-iskejjel tal-Knisja li fuq quddiem dejjem mela għanna, yes, l-għodwa tajba, Mr. Signori Harrison, ma nafx minn għanna fuq il-linja? Good. No choice, nirringrazzjak, Signora, mela Signora għazlet li ma tażel skola, jina nafa għaliex it-tifel taħħa ġiġa jmur skola oħra tal-Knisja. Mux għax niftakar blamment, imma xanna il-kompjuter li għajdinna ħafna informazzjoni fuq paġna wahda. Għalek il-Signora no choice, dan ifisser li daw il-postijiet li għanna no choice, nista nofru għom li l-min imissu fuq il-waiting list. Sewa, il-waiting list f'dan il-kas tiġi il-riżultat tal-polza ta' parteċipazzjoni. Dik l-ewwel polza li konna għamilna li dawk fostkom li applikaw bil-kriterju ta' applikanti oħra applikaw fija imma mxew mbagħad għal din għal-polza tal-għażla. U għalek kien sejħu issa l-min u kien imissu fuq dina l-polza tal-parteċipazzjoni. Għanna l-ġenituri ta' Isaac Mitzi fuq il-linja l-għodwa tajba. L-għodwa għajdli, Sinjura. Mela, Sinjura għazlet St. Elias College. Nirringrazzjawk, Sinjura, tal-paċenzja tijak. Grazzi. Dik kienet l-għażla mela tas-Sinjura Mitzi għat-tifel tagħha Isaac li għażlet l-iskola ta' St. Elias ġewwa Santa Venera. U llum għandna Mattias ieħor, u għat-tielet Mattias ikolli ngħid li għandna illum għandna l-144 mela l-mama ta' Mattias Ċantar fuq il-linja l-għodwa tajba, Sinjura. L-għodwa tajba. Mela, li ma skola tixtieq tibgħat lil Mattias? St. Elias, nirringrazzjak, Sinjura. Grazzi. Mela dik kienet l-għażla tal-mamma ta' Mattias Ċantar li kontit ngħidilkom Mattias kellhom il-festa il-bieraħ, kienet il-festa ta' San Mattija. Id-disċiplu li saru mbagħad apostlu għaliex ħapost Ġuda. Għanna l-number 145 fuq il-linja l-mamma ta' Timothy Paul Bajjada l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu, Sinjura. St. Elias, mela Sinjura għal Timothy għazlet l-iskola ta' St. Elias. Nirringrazzjak, Sinjura, good day. Issa, niprofaw naqbdu l-mama ta' Zeloden Zammit, il-number 146. Tajjeb, kif naqbdu għambat kun tista' tgħidilna li mija l-għażla tat-tifel tagħha. Ninformakom li bħalissa l-għażla tagħkom hija bejn 3 skejjel, St. Albert the Great, Zeloden Zammit, il-mama ta' Zeloden qiegħda fuq il-linja. L-għodwa tajba, Sinjura, li ma skola tixtieq tagħżel? St. Albert, mela s-Sinjura għażlet l-iskola ta' St. Albert. All right. Thank you, Sinjura, grazzi u auguri. Bye.
Ekku, mela dik kienet l-għażla tal-mama ta' Zelodin li għażlet l-iskola ta' St. Albert ġewwa l-Belt Valletta. Issa din inċemplu l-ġenituri ta' Kyle Abela li huwa number 147 u dal-waqt inkunu mlejna paġna oħra. Yes, hello, il-mama ta' Kyle. Bonġu, Sinjura. Stella Maris, mela s-Sinjura għażlet l-iskola ta' Stella Maris għal Kyle Abela. Nirringrazzjawk, Sinjura, grazzi ħafna. Mela ekku il-mama ta' Kyle Abela għażlet l-iskola ta' Stella Maris u mlejna paġna oħra u issa nimxu għal paġna 22 għandna l-mama ta' Isaac Karwana fuq il-linja l-għodwa tajba, Sinjura. L-għodwa tajba. Tajja, grazzi, Signora. Stella Mares College, all right, nirringrazzjawk, Signora, proset u auguri ta' grazzi l-ġurnata tajba, grazzi. Mela dik kienet l-għażla tal-mamma ta' Isaac Karwana li għażlet l-iskola ta' Stella Mares u issa ngħaddu għal 149 il-ġenituri ta' Sam Kurmi qegħdin inċemplulhom propju bħalissa nistennew li naqbdu magħhom. Kontit ngħidilkom li l-għażla bħalissa hija bejn St. Albert the Great il-Belt Valletta, St. Elias College ġewwa Santa Venera u Stella. Mela għandna l-ġenituri ta' Sam Kurmi, l-mama ta' Sam, l-għodwa tajba. No choice, all right. Ejwa, sallama, all right, Signora, nirringrazzjawk, Signora, grazzi. Bye. Is-Sinjura diġà għandha t-tifel tagħha fi skola tal-Knisja u ddeċidiet li jibqa' fl-istess skola fejn qiegħed u għalhekk għandna no choice. Dan ifisser li dan il-post kif kont qed ngħid qabel jiġi sofrut lil min imissu fuq il-lista tal-polza ta' parteċipazzjoni tajjeb. Dan huwa xogħol li issa mbagħad nagħmluh f'Ġunju għaliex kif kont qed nispjega qabel sal-aħħar ta' Mejju għandna lil 150 fuq il-linja, yes? Mela, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu, Sinjura. Yes. Li maskwa? Yes. St. Elias. Grazie, Sinjura, grazie. U ma'kom ukoll. Grazie, Sinjura, grazie. Bye. Mela, għanna l-mama għamlet din l-għazla ta' Jaden Manuel Ancilleri li għazlet l-iskola ta' St. Elias u kontit ngħidilkom mela l-ewwel li għandna daw 3 skejjel li intom qed tanżlu minnhom dejjem għandkom iċ-ċans li tinkitbu fi skola u timlew ukoll il-waiting list, anke jekk tagħmlu no choice tistgħu wkoll timlew il-formola tal-waiting list jew insomma l-email jew il-formola li se jkollna online u tagħmlu xorta tinkitbu wkoll fil-waiting list. Il-waiting list dejjem hija għaċ-ċans għall-possibilità li jekk inħolqu postijiet vojta, sewa m'għandniex postijiet vojta jimtlew kif intom qegħdin issegwu. Imma jekk xi ħadd jitlaq aħna dejjem ħanoffru dak il-post lil min imissu skont il-kriterji u skont ir-riżultat tal-polza. U hekk aħna nkunu nafu x'tixtiequ intom nkunu nistgħu inċemplulkom. Fil-passat u anke fil-preżent ħafna drabi llum sirna nużaw il-mobiles u bis-saħħa tal-mobiles li ħafna drabi ġieli anke fis-sajf badna nies li kienu msifrin. Ħaġa li din is-sena probabbilment ma tkunx possibbli, imma insomma l-mobile huwa komdu għax tkun fejn tkun dak li jkun jista' jaqbdek. Dejjem infakkarkom li jekk ħalli jista' jkun tibdlu il-mobile tagħkom jew l-email tagħkom infurmawna ħalli aħna ma nitilfux ħin u barra li ma nitilfux ħin aħna wkoll ngħinu lill-ġenituri l-oħra li jkunu qegħdin jistennew li jkunu fuq ix-xwieg naqsu l-ħin u dak li ikun jaf iktar malajx possibilitajiet hemm mhux għażliet jista' jagħmel biex dejjem dak li jkun jipprepara għal bidu tal-iskola. Kont ngħidilkom ukoll li dawn li għandna xi 3 postijiet no choice daw se noffruhom għat-tfal li ġew wara fil-polza ta' partiċipazzjoni minn numru l-aħħar wieħed li daħal illum nibdew blura sa dak l-iktar wieħed li kien avvanzat insejħu lil min imissu sewwa, mhux lil min imissu wara li daħal l-aħħar wieħed illum. Ekku, għandna fuq il-linja naħseb lil Alexander Mikallef. Hello,
Dakku, l-odwa tajba, sinjur. Jo, sinjura, hello, sinjura, l-odwa tajba, għajdli si. No choice, il-sinjura mela għandha t-tifel tagħha fil-fatt fi skola oħra tal-Knisja u tajdinna li l-għażla tagħha hija no choice. Għażla li ma tagħmilx, mhux se tagħżel skola oħra ma ħajibqa' fl-istess skola fejn qiegħed. Nirringrazzjawk, sinjura, grazzi tal-li ħadd paċenzja xorta, grazzi, sinjura. Nirringrazzjaw anke għal dawn in-nies li għalkemm mhux se jgħażlu skola oħra, xorta qed isegwu l-proċess u aħna ma nqogħdux ninkwetaw li xi ħadd forsi inqabeż jew ġralu xi ħaġa. Nirringrazzjawkom il-kol tal-kooperazzjoni tagħkom u hekk nimxu l-kol flimkien. Għandna lill-mama ta' Gabriel fuq il-linja l-għodwa tajba. Hello. Hello, sinjura, fejn tixtieq li jibda jmur Gabriel is-sena d-dieħla? St. Elias, mela. Gabriel Borg qed nikbuh fl-iskola ta' St. Elias. Grazzi, sinjura, tal-li naqgħet magħna. Grazzi u awguri, grazzi ħafna. Good day, good day. Grazzi, grazzi. Mela, sinjura għażlet ukoll l-iskola ta' St. Elias, issa din nikkontattjaw lill-ġenituri ta' Gilmore Pirotta, nittamaw li naqbdu m'għandhomux. Mela, mamma ta' Gilmore, l-għodwa tajba, sinjura? Bonġu. Xtajdli? No choice, no choice. Iva ħajibqa fejn hu, all right, mela ġajet fi skola tal-Knisja u jibqa maħu. Nirringrazzjawk, sinjura, ta' xorta. Thank you, tajba. Dina naħseb huma aħbarijiet, no choice, naħseb huma aħbarijiet tajba għal min imissu. Għax hekk jinħolqu postijiet vojta u aħna tinċemplulhom. Infakkar li hekk kif isiru jafu iċċemplunniex mill-ewwel matuna naqra ċansa x'għandna ħafna xogħol x'nagħmlu. Kif spjegajt, ippakjati sal-aħħar ta' Mejju ippakjati u bejn l-ewwel ta' Mejju u l-ewwel ta' Ġunju, bejn l-aħħar ta' Mejju u l-ewwel ta' Ġunju m'hemm spazju, ġifieri laqas nistgħu mill-ewwel ta' Ġunju nibdew nagħmlu kollox, tajjeb nirrispondu għal kulħadd. Però hawn ċerti li insegwu l-proċess. U anke intom tistgħu issegwuna x'għandkom għad-disponibilità tagħkom il-listi kollha tkunu tafu minn ma żilx, allura prattikament dak li jkun ġej jaf li ħanċemplulu, tuna naqra ċans imma li nagħmlu x-xogħol tajjeb għaliex żewġ idejn għandna moħħ wieħed u m'għandniex xejn doppju u naħdmu allura pass pass. Għandna fuq il-linja issa l-ġenituri ta' Denzel Farrugia, l-għodwa tajba, sinjura. L-għodwa tajba. Li ma skola tixtieq inti tibgħat lit-tifel tiegħek? Elias. St. Elias, all right, sinjura, nirringrazzjawk ta' Grazzi, sinjura, grazzi tal-paċenzja u tal-għażla. Bye. Grazzi tal-għażla tiegħek. Kif kont qed ngħid għatuna ftit ċans għaliex dan il-proċess jinvolvi ħafna xogħol u ma jkunx possibbli għalina li nagħmlu kollox daqqa. Ninfurmakom li mela għandna l-Mrs. Merċian, mama ta' Thomas. Sorry, sinjur. Grazzi. Sewa, grazzi, sinjur, mela, grazzi tal-li għad tistennina, tal-apprezzament tiegħek u nawgurawlek mill-qalb tal-ilek u t-tifel ta' thank you. Bye. Mela dik kienet l-għażla ta' Sur Merċija għat-tifel tiegħu Thomas li għażel l-iskola ta' Stella Maris li kważi waslet biex timtela wkoll. Mela għandna l-mama ta' Zek Karabot, l-għodwa tajba, sinjura. St. Albert, mela l-tifel tiegħek Zek ħajinkiteb fl-iskola ta' St. Albert. Nirringrazzjawk tal-li qed tissegwina u tal-li qsamt magħna l-għażla tiegħek ta' sinjura. Grazzi lilkom ukoll, grazzi, bye. Mela dik kienet l-għażla tal-mamma ta' Zek Karabot li għażlet l-iskola ta' St. Albert. Issa għadin inċemplu l-ġenituri ta' Aiden Desira, number 157, dal-waqt. Mela, l-għodwa tajba, sinjura? Hello, sinjura. Fej tixtieq li jibda jattendi Aiden?
St. Albert, mela s-Sinjura għażlet l-iskola ta' St. Albert. Nirringrazzjawk, Sinjura. Thank you. L-għodwa tajba, l-għodwa tajba. Mela, dik kienet l-għażla tal-mama ta' Aiden Desira li għażlet l-iskola ta' St. Albert. Nfakkar li St. Stella Maris waslet biex timtela u ma nimmaġinax li baqa ħafna postijiet fl-iskejjel l-oħra wkoll għaliex in-numru ta' applikanti wkoll niżel ġmielu. Wasalna fil-157 u għandna 183. Dan ifisser li baqgħna inqas minn 30 applikant aħna li jridu nipproċessaw dolodu. Dana jekk nikkalkulawhom bil-minuta kull wieħed baqgħna nofsi oħra magħkom. Ġifieri jekk issewwa l-ofsinhar, it-tiġiġa fuq in-nar, ħan naraw x'ħenu issa, eżatt l-ofsinhar issa, f'san nofsi għandna bej wieħed u ieħor inkunu lesti. Tajjeb nirringrazzjawkom ħafna tal-kooperazzjoni tagħkom għax hekk mixjin pass pass. U dana, jekk nikkalkulaw 183 applicants bil-minuta kull wieħed jiġu 3 sigħat għax 180 jiġu 3 sigħat eżatti sewwa, kellna introduzzjoni wkoll daqsxejn twila, ġifieri bl-introduzzjoni b'kollox għandna pratikament fi 3 sigħat inlestu san-nofsija. Anke jekk nagħmlu sassija neqes kwart is-sigħa ma jimpurtax. Imma nittamaw li ekku għandna s-Sinjura Mikallef fuq il-linja, l-għodwa tajba, Sinjura. L-għodwa tajba, Sinjura. Għalli ma skola tixtieq li tagħżel għalek? Is-St. Albert. Grazzi, Sinjura, grazzi tal-paċenzja tiegħek. U għalek tibnieħu ukoll mela fis-St. Albert. Mbagħad tisma' minn għandna, grazzi, Sinjura, grazzi. Missa darwaqt naħseb minn issa l-qudiem flok nibda ngħid il-għodwa tajba rid nibda ngħid il-wara nofsinhar it-tajjeb. Il-159 fuq il-linja l-mamma ta' Xeson Xerri. Ta' Xeson Xerri u xek. St. Elias, nirringrazzjak, Sinjura. Grazzi u proset, auguri. Mela s-Sinjura għażlet l-iskola ta' St. Elias u issa ngħaddu għal Luka Brinkat Frinġieri qegħdin inċemplu lill-ġenituri tiegħu. Wasalna fin-number 160, ġifieri baqa' 23 applicants oħra, 23 applikant ieħor li għad iridu nikkuntattjawhom u nisimgħu l-għażla tagħhom. Tajjeb, nirringrazzjawkom, Sinjuri, tal-kooperazzjoni kontinwa tagħkom u tal-paċenzja kbira li qegħdin isseguna u għandna l-mamma ta' Luka fuq il-telefon, l-għodwa tajba, Sinjura. L-għodwa. St. Elias, grazzi, Sinjura, u nawguralek, grazzi, Sinjura, bye. Mela l-mamma ta' Luka Brinkat Friġieri għażlet l-iskola ta' St. Elias ġewwa Santa Venera, issa din inċemplu lill-ġenituri ta' Thomas Slater, il-number 161, din inċemplulhom propju bħalissa dal-waqt inkunu mlejna paġna oħra u dejje. Mela, hello, il-mamma ta' Thomas? L-għodwa, bonġu, Sinjura. Mela, li ma skola St. Elias, nirringrazzjak, Sinjura. Grazzi, bye. Proset u auguri, dik kienet il-mamma ta' Thomas li għażlet l-iskola ta' St. Elias. Wissa libna paġna oħra, wasalna fil-162, paġna 24. Qed inċemplu bħalissa lil ta' Melchior Mikallef, ifakkarni fi żmien il-miliet, Melchior, l-isem ta' Melchior. 162 fuq il-linja, Sinjura Mikallef, l-għodwa tajba. Fejn tixtieq li jmur Melchior is-sena d-dieħla? St. Elias, nirringrazzjawk, Sinjura. Grazzi, auguri ta' grazzi. Dik kienet l-għażla tas-Sinjura Melchior Mikallef, tal-mamma ta' Melchior Mikallef, is-Sinjura Mikallef, li għażlet l-iskola ta' St. Elias. Bħalissa din inċemplu wkoll il-ġenituri ta' Kejlon Zammid li anke kintom issegwu wkoll il-listi li aħna ppubblikajna tkunu tafu li Kejlon għandu ħuħ ukoll qed japplika fil-year 1 propju din is-sena wkoll. Ma noħdix bi kbira li s-sinjuri qegħdin jaraw x'possibilità hemm
li forsi jikbu l-kbir fi skola fejn mbagħad ikun jista' jidħol iż-żgħir ukoll. Minna u jiena naħseb nista' ngħidilhom li l-għażliet tagħhom biex jagħmlu hekk iridu jkunu jew Stella Maris College jew St. Albert the Great. Għaliex St. Elias m'għandix skola tal-primarja. Dawn huma dettalji li aħna wkoll irridu nieħdu ħsiebhom għaliex wkoll dawn it-tfal naqsu wkoll il-postijiet li jkollna disponibbli għalikom. Għalhekk ħafna drabi aħna ndumu ftit ma noħorġu kemm għandna postijiet skola għaliex irridu nieħdu konsiderazzjoni l-applikazzjonijiet kollha tagħkom u anke ta' dawn tal-aħwa b'ħafna dettal tajjeb u hija biċċa xogħol li u tissir b'ċertu reqqa u b'attenzjoni kbira ħalli ħadd ma jinqabes u ħalli nimxu pass kif suppost li nagħmlu. Qegħdin nippruvaw naqbdu bħalissa lis-Sinjuri Kejlon Zammi. Is-Sinjura Zammit qiegħda fuq il-linja, l-għodwa tajba, Sinjura? Bonġu, Sinjura. Mela, fejn tixtieq li tibgħat it-tifel tiegħek? St. Elias, mela, kontra dak li provajt naqta jien inti mażil St. Elias. Forsi ma konċi tissegwini, Sinjura, jew għadu ma wasalx. Ma jimpurtaj. Le, mux ħabba l-mobile it-najd, għax naħsib tekħat għazal wahda mill-oħrajn skejjel. All right. Kif joġob li lek? Grazzi, Sinjura, grazzi tal-paċenzja, grazzi. Sinjura għazlet l-iskola ta' St. Elias. Kemm ma tistax tipprova taqta x'ħajazlu n-nies. Viva l-libertà. Mela, għanna il-mamma ta' Isaac Cruz Fenek li qiegħda fuq il-linja l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu, Sinjura. Stella Maris, nirringrazzjak, Sinjura, tal-paċenzja, grazzi Stella Maris. Nawgurawla li t-tifel ikun kuntent ġewwa. Mela, infakru li ġewwa Stella Maris baqa' post wieħed biss tajjeb, dal-waqt imtela wkoll Stella Maris. Mbagħad l-għażliet tagħkom ikunu bejn St. Albert the Great il-Belt jew St. Elias ġewwa Santa Venera. Tajjeb. Mela, issa qed inċemplu lill-ġenituri ta' Isaac De Gabriele dal-waqt ikunu magħna fuq il-linja u hekk inkunu wasalna fil-165 u dan ifisser li baqa' inqas minn 20 applikanti ieħor li qed iridu nikkuntattjaw dolodu u nisimgħu l-għażla tagħhom. Nirringrazzjawkom verament tal-kooperazzjoni tagħkom għaliex dan il-proċess anke lina joħloq ċertu ansjetax ma nkunux nafu x'diffikultajiet nistgħu niltaqgħu magħhom u ma nixtiequx li lan iddiżappuntaw lilkom u laqqas lill-oħrajn. Għandna lis-Sinjura De Gabriele fuq il-linja, l-għodwa tajba, Sinjura. Hello, Sinjura. Yes. Grazzi, Sinjura. Mela, Sinjura De Gabriele għall-Isaac għażlet l-iskola ta' St. Elias. Grazzi, Sinjura, grazzi u auguri ta' grazzi, babaj. Mela, Sinjura De Gabriele għall-Isaac għażlet l-iskola ta' St. Elias. Issa imiss il-ġenituri ta' Glenn Gravino, number 166. Għanna Sinjura Gravino fuq il-linja nimmaġina. Grazzi, Sinjura. Mela, grazzi, proset. Mela, inti ħadd l-aħħar post ġewwa Stella Maris, Sinjura. Auguri mill-qalb. Grazzi, bye. Mela, is-Sinjura għażlet l-iskola ta' Stella Maris, hekk imtlew il-postijiet ġewwa Stella Maris. Ħannaraw nitlob ir-reġija itellana l-għażliet ta' tfal li għażlu l-iskola Stella Maris. Ġewwa Stella Maris kellna 13 il-post disponibbli u l-ewwel tifel li għażlet l-iskola Stella Maris kien Luca Moschetti. Mbagħad kellna lil Kyle Sherry, lil Samuel Borg, il-Junior Meli, il-Dale Kakija, Andrej Bonnici, Giuseppe Farrugia, Boris Petkovic, Kyle Abela, Isaac Caruana, Thomas Mercia, Fenek Isaac Cruz u l-aħħar applikazzjoni li għadna propru kif għamilna issa kienet ta' Glenn Gravino. U hekk imtlew dawn it-13 il-post li kellna għad-dispożizzjoni tagħkom
mill-iskola ta' Stella Maris ġewwa l-Gżira. Nfakkar li Stella Maris huwa kulleġġ daqsxejn mdaqqa sew huwa wieħed mill-kulleġġi l-kbar tagħna tal-iskejjel tal-Knisja u jibda fil-primarja ġewwa St. Benil's ġewwa Stella Maris, mhux il-bogħod mill-Knisja tas-Sagro Cor, minnu familjari ma' Taslima. It-tfal jagħmlu sentejn hemmhekk u mbagħad jimxu fil-primarja ta' Stella Maris ġewwa l-Gżira u daw it-tfal mill-primarja mbagħad jimxu għas-sekondarja ta' Stella Maris fl-istess post. Però għandna fuq il-linja wkoll il-ġenituri ta' Jake Muscat, l-għodwa tajba, sinjuri, l-għodwa tajba, sinjura, fejn tixtieq li s-sena d-dieħla Jake jattendi? St. Elias, nirringrazzjawk, sinjura Grazzi, babaj. Mela s-sinjura Muscat, il-mama ta' Jake, għazlet l-iskola ta' St. Għanna il-mama ta' Daniel Aquilina fuq il-linja, l-għodwa tajba, sinjura. Good afternoon. St. Elias. Grazzi, sinjura, grazzi tal-paċenzja ta' Grazzi. Mela s-sinjura l-mama ta' Daniel Aquilina għazlet l-iskola ta' St. Elias. Ekku mlejna paġna oħra, nimxu għal paġna 25 u għall-applikant numru 169, l-għażliet li issa baqgħu ma' bejn St. Albert the Great il-Belt u St. Elias ġewwa Santa Venera. La wasalna fil-168 ifisser li issa baqa' 13 kemm jiġu. Mela, l-għodwa tajba, il-mama ta' Mauro Vella. Hello? Yes, l-għodwa tajba, sinjura. Mela, lil-Mauro, fej tixtieq li jmur skola s-sena d-dieħla? Proset, sinjura, grazzi. Grazzi tal-paċenzja. Grazzi, napprezza. Grazzi, auguri. Mela, thank you. Mela s-sinjura Vella għat-tifel tagħha Mauro għażlet l-iskola ta' St. Elias ġewwa Santa Venera. Issa din nippruvaw naqbdu l-ġenituri ta' Luke Mifsud, tajjeb, u nistennew li nkunu kollegament magħhom dana. Issa prattikament baqa' għandna 14 l-applikanti ieħor sakemm nikkonkludu din is-sessjoni tagħna ta' dħul. L-ewwel kont qed nirreferi għal kemm għandna xogħol u kif aħna ppakkjati sal-aħħar ta' Mejju u mbagħad f'Ġunju nibdew naraw il-postijiet li tbatlu dawk li ngħidilkom ċaru tont li għandna postijiet vojta daw li huma no choice u li ħanoffruhom lil min imissu. Kull ma nitolbukom nifhmu li intom tkunu ansjużi u tkunu tixtiequ tikkonkludu malajr, ma nitolbukom ukoll tieħdu daqsxejn paċenzja bina għaliex tant għandna xogħol li huwa diffiċli li nlaħqu ma' kollox. Għalhekk nimxu pass pass u hekk kif ikonna l-ewwel ċans li jkollna aħna nikkomunikaw magħkom intom li qegħdin jew se tkunu tafu issa u tistennew li nofrulkom dawn il-postijiet tajjeb. Dejjem nippruvaw għandna lil mama ta' Luke Mifsud fuq il-linja l-għodwa tajba, sinjura. Wara nofsi tajjeb, sinjura. Mela, il-Luke fejn tixtieq li jibda jattendi s-sena l-oħra. Is-sena d-dieħla, sorry. St. Elias, mela s-sinjura għażlet l-iskola ta' St. Elias, nirringrazzjawk ta' sinjura tal-paċenzi. Grazzi, sinjura. Nirringrazzjawk tal-li għat segwina, s-sinjura għażlet St. Elias għat-tifel tagħha Luke Mifsud. Jiena nimmaġina li tkun ilek 9:30 tistenna fuq ix-xwiek 2:30 it-terta qalbek. Niftakar anke meta konna nagħmlu dina sessjoni fis-sala dak li jkun jgħejja jistenna. Mela għandna lill-ġenituri il-mamma ta' Janik Grek l-għodwa wara f'sinar it-tajjeb, sinjura. Senjur, grazzi, senjur. Ftit ikonna ġenitur. All right. Santa Venera, tajjeb. Mela inti kbirtu jiena xjaħ. Tajjeb, mela inti tażel St. Elias għat-tifel tiegħek Janik. Tajjeb, auguri, sinjur. Grazzi, auguri. Mela, Sur Grek għażel għat-tifel tiegħu
l-iskola ta' St. Elias kien jgħidli li kien abbati tiegħi meta jien kont Santa Venera. Kien għamilt 22 sena ġewwa Santa Venera u 10 snin ilu mxejt tal-Balluta, ma kienu snin sbieħ ġewwa Santa Venera u kont kuntent ħafna hemmhekk kont il-kap tal-iskola ta' St. Elias u kont kuntent ħafna li kuntent kif tajt fil-kumpanija tat-tfal u tal-allima u anka fil-parroċċja ta' Santa Venera, fil-Knisja l-qadima ta' Santa Venera, kont nieħu gost inqaddes hemm u niltaqa' man-nies hemmhekk. Għandna lill-ġenituri ta' Gabriel Camilleri, l-għodwa wara f'sinar it-tajjeb, Sinjura. Mela, Sinjura għażlet l-iskola ta' St. Elias. Nirringrazzjawk ta' Sinjura. Grazzi ħafna, grazzi ħafna, grazzi ħafna. Grazzi ħafna. Nimmaġina li għalkemm ilna satejn u nofs b'dan il-proċess għaddejjin, naħseb forsi kontu ftit iktar komdi intom id-djar tagħkom li forsi stajtu tagħmlu xi ħaġa oħra fil-waqt li kontu qegħdin issegwuna. Mentri kieku qegħdin bil-qiegħda fis-sal iktar ukoll naħseb kontu tkunu sikkati għax ma tantx tista' tiċċaqla u dan mal-inqas forsi id-daq fid-djar tagħkom għandkom ftit iktar libertà. Għandna lill-mamma ta' Gabriel Mikallef fuq il-linja wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura. Yes. Gabriel, you speak English or Maltese? Both. Tifhem, ora, jekk titkellimni bl-Ingliż no problem ukoll. It's okay. Mela, għal Gabriel, fejn tixtieq li skola? All right. Nirringrazzjawk mela s-Sinjura tgħidli li ħatażel St. Elias bħala choice, u mbagħad as a preference school, Sinjura, tkun tista' timla l-formola tal-preferenzi. We will send you a preference form and you can fill that so that we will know that if vacancies come around, you will be able to choose, if it will be your turn, you will be able to choose your school of preference. Eve, I will send you an email, huh? Okay. Eve, okay. Yes, Signor. Ma nafux, Sinjura, ma nafux. Ħanifti anke jekk ma nfetħux fiżikament xi ħaġa ssir l-edukazzjoni tkomplu kif qiegħda tkompli bħalissa u xi adattament irridu nagħmlu. Ekko. Yes. Iva, Sinjura. Iva, grazzi, Sinjura, grazzi, auguri, good day, bye-bye. Ma dik kienet is-Sinjura Mikallef li għażlet il-Sinjura Paċ fuq il-linja. Hello. Wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura, merħba bik. Grazzi tal-li qed issegwina. Għal Christopher, inti x'biħsibek tażel li ma skola tixtieq tażel għal Christopher? St. Elias, tajjeb, Sinjura, grazzi tal-li qed tissegwina u tal-għażla tiegħek. Thank you, nawguralek mill-qalb ta' Sinjura, grazzi. Issa jmiss il-175, il-mama ta' Julian Kassar, qegħdin inċemplula propju bħalissa, dal-waqt inkunu mlejna paġna oħra, risqin dejjem lejn it-tmiem ta' din is-sessjoni. Mela, kif kont ngħidilkom, dan il-proċess huwa daqsxejn jieħu fit-tul u jinvolvi ħafna dħul. B'kollox aħna ma ndaħlu mal-1500-1600 applikant fis-sena. Ekku, issa għandna l-ġenituri ta' Julian Kassar, il-mama nimmaġina fuq il-linja. Hello? Wara nofsinhar tajjeb, Sinjura. Yes? Signora, grazie Signora, grazie tal-paċenzja, grazie. Grazie Signora, napprezza, grazie. Mela Signora għażlet l-iskola ta' grazie, għażlet l-iskola ta' St. Elias għat-tifel tagħha Julian Kassar u għaltinna l-apprezzament tagħha l-proċess ta' kif huwa miexi. Issa jmiss number 176 għandna l-għażla ta' Samuel Vella, tajjeb, li qegħdin inċemplulu bħalissa. Tamaw li naqbduh mandumux.
Kontit ngħidilkom li huwa proċess twil li jkompli mela għandna il-mama ta' Samuel Vella li qiegħda fuq il-linja. Hello? Hello, Signora Vella? Hello, Mr. Vella, sorry. Għajdli, wara nofsinhar tajjeb, sir. No choice. All right. All right. No school, no choice, ħallija no choice, ma nażaw l-istess klim. Mela, Signori Vella, grazie, Mr. Vella. Tjedinna li pers li għandu ġiġa fi skola oħra tal-Knisja, sa mur maħu fl-istess skola tal-Knisja. Lek hija no choice, dan ifisser aħbar tajba għal min qiegħed jistenna. Issa għanna l-177, għanna l-mamma ta' Liam Karabot, nimmaġina fuq il-linja, wara nofsinhar it-tajjeb, Signora. Hello? Hello, Signora, yes. Yes, għajdli, Signora? You tell me. 17, St. Elias, thank you very much. Thank you for waiting patiently. Thank you, you're welcome. So, Liam Karabot, l-aħħar post li għanna available at St. Elias, nirring. Hello, you're welcome, Signora, it's done. Welcome, good luck, enjoy. Bye-bye, grazzi. Mela, il-Signora Karabot tażlet l-iskola ta' St. Elias, għat-tifel taħħa Liam, ek l-iskola ta' St. Elias imtliet u kol, jek fim sewa, jek huwa jek nitlob il-reġija sabiex fuq l-screen it-tellanna it-tfal li għazlu tal-iskola St. Elias, ħanarawhom ftit malajl, kollox kenna 39 post għal St. Elias. U dawn ittieħdu minn Elias Formosa, Jaden Kirkop, Dejan Camilleri, Rayfil Borch, Miguel Xiberras, Denzel Caruana, Jaden Montebello, Mattias Darmanin, Zayden Ketkuti, Zoen Muscat, Denzel Grek, Dassier Kumbo, Luca Zara, Zendrik Zammit Mallia, Alexander Grima, Andrew Malani, Gabriel Fenek, Isaac Mitzi, Mattias Chantar, Timothy Paul Bayada, Manuel Ancilleri Jadon, Gabriel Borch, Denzel Farrugia, Shason Sherry, Brinkat Friggiri Luca, Thomas Slater, Melchior Mikallef, Keylon Zammit, Isaac De Gabriele, Jake Muscat, Daniel Aquilina, Mauro Vella, Luke Mifsud, Yannick Grek, Gabriel Camilleri, Gabriel Mikallef, Christopher Paċ, Julian Kassar u Liam Karabot. Dawk huma 39 applikant li għażlu l-iskola ta' St. Elias ġewwa Santa Venera. Ġifieri issa l-għażla li baqanna għall-aħħar applikant. Mela, il-Sinjura il-mamma ta' Jake, l-għodwa tajba, wara f'sinar it-tajjeb, Sinjura. Mela, Sinjura. Iva, grazzi, Sinjura, grazzi, unawguralko. Mela, grazzi, auguri, good day. Bye. Mela, Sinjura għazlet l-iskola ta' St. Albert. Umbat, qed inċemplu issa l-ġenituri ta' Luca Buġeja, l-179, nifruħaw naqbduhom propju bħalissa u nistennew li jekk dana jgħidulna l-għażla tagħhom. Kull ma baqanna issa 1, 2, 3, 4, 5 applikazzjonijiet oħra u dalwaqt nikkonkludu din is-sessjoni. Infakkarkom li nittamaw li saħada intellaw il-lista tal-applikanti ta' daw it-tfal li l-luna għamlu l-għażla tagħhom u bl-għażliet li ma ġembhom l-għażla li intom għamiltu il-lum. Sewa dina tkun disponibbli fuq il-website tagħna fil-paġna tal-iskejjel tal-Knisja fil-website knisja.mt fejn intkom tkunu tistgħu tivverifikaw li kollox huwa sewwa u dak li għamilna hawnhekk illum huwa wkoll irreġistrat fuq dina l-lista li tiġi ppubblikata. Jiġi mtella wkoll ir-reġistrazzjoni għanna u koll il-ġenituri ta' Luca fuq il-linja, wara f'sinar it-tajjeb, Sinjura. Merħba bik, Sinjura. Iva, mal inti ħatażel St. Albert. All right, okay.
Tajjeb, nirringrazzjak ta' Sinjura li naqat magħna u nawguralek ta' grazzi. U kif 180 ukoll fuq il-linja l-mama ta' Isaac Borch. Hello, Sinjura, wara f'sinar it-tajjeb. St. Albert, grazzi Sinjura tal-paċenzja tiegħek ta' u nawgurawlek. Thank you. Mela Sinjura għażlet ukoll l-iskola ta' St. Albert. Tinċemplu wkoll issa lill-ġenituri ta' Mattias James Dalli. Infakkarkom ukoll li kif kont ngħid li l-filmat u l-lista tal-applikazzjonijiet ta' reġistrazzjonijiet li għamiltu llum ikunu fuq il-website tagħna fil-paġna tal-iskejjel tal-Knisja knisja.mt. Kif għamiltu ukoll meta għalqu l-iskejjel l-oħra nfakkar ukoll li intom ukoll tistgħu timlew daw li għad baqalhom postijiet jistgħu jinkitbu fi skola, jistgħu ukoll ma jażlu skola, però dejjem tistgħu wkoll timlew il-formola jew l-email li se nibatulkom u timlew il-waiting list. Yes, hello, Mr. Dalli. St. Albert, mela l-papa ta' Mattias qed jażel l-iskola ta' St. Albert, nirringrazzjawk Mister li għattinaqat magħna. Tajjeb il-wara grazzi tal-paċenzja ta' grazzi tal-għażla tiegħek u awguri. Mela dik kienet l-iskola ta' għażel l-iskola ta' St. Albert, il-papa ta' Mattias James Dalli u r-raba Mattias li għandna llum. Il-182 wara f'sinar it-tajjeb is-Sinjura. Hello. Wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura. Mela, tażel xi skola, Sinjura? Tażel St. Albert, iva, Sinjura. All right, nawguralek, Sinjura, u grazzi tal-li segwejtna. Bye-bye, grazzi. Mela, dek kienet il-mama ta' Jake Zammit u għażlet ukoll l-iskola ta' St. Albert, imlejna paġna oħra 26. 26 paġna u sal-axħar għanna l-axħar paġna. Mela, iva, għanna l-ġenituri ta' Zek Sant fuq il-linja. Hello, wara f'sinar it-tajjeb, Sinjura. Mela, merħba bik, Sinjura, grazzi tal-li naqat magħna u naħseb ilek tistenna. Tażel skola inti? Tażel l-iskola ta' St. Albert. Nirringrazzjak, Sinjura, u nawguralkom ħafna. Mela Sinjura il-mamma ta' l-odwa tajba, grazzi Sinjura. Mela Sinjura għażlet ukoll l-iskola ta' St. Albert u hekk inkludejna din is-sessjoni fejn kellna 183 applikant li kollha għamiltu l-għażla tagħkom. Kif kont ngħidilkom ftit ilu saħada nkunu tellajna l-għażliet tagħkom bl-ismijiet u l-għażliet li intom għamiltu u anke il-filmat ta' dina il-recording. Jiena ma baqalix nagħmel ħlief ieħor nixtieq nistieden it-tim li qed jaħdem magħna jiena nidher jien, però għandi ħafna nies jaħdmu miegħi. Għalhekk nixtieq nistieden it-tim tagħna li qed jaħdem magħna sabiex jiġu hawn, sabiex għall-inqas taraw wiċċhom li kienu qed iċemplulkom minn ġewwa l-istudio, ma nafx fejn huma qed narhom ġejjin warajja, nixtieq nirringrazzjahom u nuri l-apprezzament tiegħi. Ħanaqra għandi meantime it-tfal li ġew irreġistrati ġewwa St. Albert, għandna lil Sven Spiteri Busuttil, lil Jerome Azzopardi, lil Bsajla Kejden, lil Jake Portelli, lil Zelodin Zammit, il Zek Karabot, il-Aiden Dezira, lil Lalek Mikallef, il-Jake Magro, lil Luka Buġeja, lil Isaac Borch, lil James Dalli Mattias, lil Jake Zammit u lil Sant Zek. Dawk kienu tfal li għażlu li jinkitbu ġewwa St. Elias. Nixtieq nintroduċi mela n-nies li naqdu magħna issa. Fuq l-ewwel naħa għandna lil Lajla Sekaki li kienet tirrekordja kollox fuq il-computer, fuq id-database. Mbagħad ma' ġenba għandna lil Miss Cynthia Kassar li tmexxi l-uffiċċju propju għad-dħul fl-iskejjel tal-Knisja u żomm rekord ta' kollox dettaljat u li tgħinni ħafna fil-memorja, tiegħi il-memorja skarsat, u mnalla li tikteb kollox, nirringrazzja ħafna tal-attenzjoni kbira li hija tagħti għad-dettalji kollha. Lil Father Mark Ellul li dejjem insibu ta' support u dejjem jgħinna
mhux din is-sena ma kull sena u li koopera magħna barra xogħol kbir li għandu huwa bħala headmaster ġo seminarju. U ninformakom ukoll li għadu kif spiċċat dottorat dal-waqt il-estiwx fek fader. Dal-waqt kważi l-esta. Ġifieri laħħaq ma' ħafna affarijiet. Barra li għati servizzu kol ġewwa il-Birgu u xek. Ġolisla, skużawni, nista l-isla, ma nispera tafruili, ġifiri għanna diversi xogħlijiet, nirringrazzjaw tal-ġenerozità kbira tiegħu. U bat għanna wkoll il-Jane ukoll li Jane xkuljom ma kien sejt? Jane Buzutili edha mis-segretarjat tagħna u l-ukoll kienet magħna llum fuq it-telefon edha ċemplilkom. Ma ġembi għal darbohra kelli wkoll il-notar Robert Aquilina li ilu sessjonijiet kollha isegwina u wkoll għandna nies li jaħdmu fl-uffiċċju ukoll għandna lil Josette Hamenborn u lil Annalise Vella li għadu jikbu kollox u jitrasferixxu kollox fuq il-listi u li kienu tiċemplulkom jiġbru l-emails u l-indirizzi tagħkom u li jista' jieħdu ħsieb li jidaħlu kollox fuq il-database dak kollu li jaħdem u ma nies importanti ħafna fl-uffiċċju tagħna ta' dħul. Għandna xi ħadd ieħor li kien magħna wkoll qed jaħdem magħna imma għadu maqful ġewwa l-awdjo room ma jistax joħroġ minn hemm Sur Marjan Teabela li nirringrazzjah tax-xogħol li huwa qed jagħmel magħna u tal-oħrajn ukoll li jissapportjawna l-uffiċċju tal-komunikazzjoni ġewwa l-Kurja tal-Arċisqof l-Wi Media u li l-kom ukoll li jintom segwejtuna. Nuħu l-opportunità ukoll u nagħlaq bija nirringrazzja lil Monsignor Arċisqof li nandu il-birthday tas-support tiegħu ukoll. U nirringrazzja wkoll il-kapijiet tal-iskejjel tas-support tagħhom ukoll. Grazzi lilkom tal-li segwejtuna u tal-li kollox mexa fil-ħin bir-rata ta' minuta kull applikant. Grazzi ħafna.